Bin Manuel Island insellmilkom u nilqakom għal programmi ieħor speċjali brabta mal-budget tas-sena 2021 illum speċjali doppjament għaliex qed isir propju minn dan is-sit fl-isfond ta' dan il-xenarju mill-isbaħ, xenarju li fil-fema tiegħi jissimbolizza l-Malta, l-Gżejjer Maltin. Nilqa' bi pjaċir lill-Prim Ministru Robert Abela li ma tilifx ħinu mill-Parlament baqa' ġej hawnhekk jonorana bil-preżenza tiegħu għal din l-intervista propju brabta mal-budget u partikolarment dwar l-intervent li kellek, Prim Ministru. Prim Ministru, kif tgħid tajjeb inti meta nkunu f'postijiet bħal daw kif tista' ma tkunx gburi f'pajjiżek? Sraqt li d-diskors kont se ngħidlek. Xiġmil, verament. Meta inti tgħid li int gburi li int Malti, gburi li int Ċawċi, kif jista' jkun ma tkunx meta tħares warajna dan inkredibbli. Pajzaġġ naturali sabiħ, poplu tant ħelu, tant poplu tant sabiħ, karattru tant sabiħ, ħabriki, edukati, nies b'valuri sodi. Verament Malta għawdex l-isbaħ fid-dinja. Żgur ma nibdilhom ma xejn ma bda pajjiż ieħor. Prim Ministru, l-poplu barra assista għal preżentazzjoni tal-budget il-ġimgħa li għaddiet u llum ra d-diskors tiegħek li kompla jelabora propju fuq il-miżuri u l-inizjattivi li ħabbar il-Gvern, però ċertament il-proċess tal-budget huwa proċess impenjattiv ħafna l-Gvern li involvi ħafna xogħol mhux biss bi preparazzjoni imissa minn issa l-qudiem bl-implementazzjoni tiegħu. Ekku, dis-sena kienet sena differenti. Differenti mhux għax kienet l-ewwel sena tiegħi bħala Prim Ministru, ma għaliex verament kien ir-raba budget dan. Meta nsemmu li dan kien ir-raba budget, dan verament kien ir-raba budget għaliex ta' qablu, partikolarment it-tielet pakkett finanzjarju, kien jinvolvi preparamenti daqs budget normali. L-għanet kellek 900 miljun euro, id-daqs kien wieħed kbir. Tielet pakkett finanzjarju kien wieħed kbir. Imma wkoll il-preparamenti kollha li għamilna kienu jieħdu nistqar miegħek meta nħtart bħala Prim Ministru, il-budget kienet xi ħaġa li kont nibża minnha, nibża fis-sens li l-ewwel darba. Imma bil-fatt li issa kien diġà kellna tliet budgets l-ewwel żewġ pakketti finanzjarji daqs ftit iżgħar. It-tielet wieħed enormi. Allura mbagħad kienet build-up minn wieħed għal wieħed u darba il-preparamenti kienu build-up fuq dak li konna ġeni dejna fit-tielet pakkett finanzjarju. Uħut mill-miżuri kienu estensjoni ta' dak li ġeġa għamilna fit-tielet pakkett, oħrajn ġodda, oħrajn jikkomplementaw il-miżuri li konna diġa għamilna. Issa naturalment għandek diskorsi fil-Parlament li jibqgħu għaddejna, ma mbagħad għandek the actual implementation huwa proċess sabiħ. U proċess sabiħ għaliex mhux xi ħaġa tiegħi, tim verament ingħaqadna tim ta' nies illi ministeri differenti, in-nies tekniċi fil-ministeri, in-nies li solitament kienu jkunu involuti fl-abbozzar tal-budgets, ġifieri nies bħal Lewis Grech li tagħna kontribut enormi, nies fil-Ministeru tal-Finanzi, nies bħal Clayton Bartolo, nies bħal Silvio Xkembri, Clyde Caruana, kellek dat-tim li naqgħad fil-imkien dik laqda tu pjaċir taħdem. U verament. Konsenirlek kemm importanti li kollok laqda mhux biss fil-gabinet imma anke fil-grupp parlamentari meta jkollok quddiemek eżerċizzju bħal dan li huwa pjuttost impenjattiv. Kruċjali, jekk ma jkollokx inti bil-commitment kejjela. Il-bieraħ rajt eżempju żgħir wara d-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni, diversi membri fil-kabinet kulħadd jibgħatlek il-feedback tiegħu. Semmijek. Tiġbor l-idejat kollha flimkien u mbagħad dalodu qom tirranġajt id-diskors kien lest il-bieraħ ma dalodu għamilt nofsinhar bażikament emenda diversi partijiet bil-input li tuk, imma dik hija laqdax. Fil-verità ma tlabt lil ħadd u kulħadd jibgħat u tara dik il-kolleġjalità flimkien. Semmejt Prim Ministru li kien hemm ċertu build-up għal dan il-budget ħabba l-fatt li kellek numru ta' budgets oħra li kienu jiddettaw is-sitwazzjoni ħabba l-COVID-19 li jiġu implementati. Però dar ukoll fil-element ta' relazzjoni li kien hemm mal-imsieħba soċjali li minn dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni. Realtà hija li l-imsieħba soċjali laqgħu pożittivament il-budget. Laqgħu pożittivament wenuna. Dan verament kien budget sforz kollettiv mhux biss ta' gvern, ma fost oħrajn tal-imsieħba soċjali, semmi l-Kamra tal-Kummerċ, Chamber tal-SMEs, l-MDA li għalkemm mhijiex parti fl-MCSD tatna kontribut li kien kruċjali, il-unions ta' min ħaddem, il-Medical Association, diversi entitajiet li ltqajna magħhom
il-settur li rappreżenta l-entertainment, iltqajna ma' kulħadd settur ta' disabilità. L-aħħar ġimagħtejn meetings, kulħadd itik il-partijiet li jikkonċernaw is-settur tiegħu, mbagħad naturalment uħud implementajna, uħud le, uħud nagħmluhom li ma stajniex nagħmlu issa wieħed jikkonsidri jagħmilhom f'baġit ieħor. Ma kien sforz kollettiv verament pajjiż li anke fiċ-ċirkostanzi preżenti li ninsabu fih ingħaqad flimkien u kulħadd tal-aqwa li seta' biex ħriġna prodott tajjeb. U sodisfatti li l-prodott finali. U għalhekk għax kulħadd qed iħoss li għandu parti minnu. Jisu għamilna xi ħaġa kollettiva, proġett kollettiv, kulħadd jgħid dil-biċċa kienet tiegħi, dil-biċċa kontribwejt għaliha. Dil-biċċa għalkemm ma ħadtix, sena d-dieħla għandi weda nistarresa l qudiem. Kien verament exercise sabiħ. Ministru, il-messaġġ t-ottimizmu li twassal inti anke llum stess fid-diskors tiegħek. L-impressjoni għambarri hija li b'dawn din l-istrateġija tal-gvern tidu żommu kollox waqtu b'tali mod li xin noħorġu minn din is-sitwazzjoni pajjiżna jerġa' jirranka għal dik li kienet attività qabel ma ġejna mill-quta bħal qiegħed d-dinja mill-pandemija tal-COVID-19. Ottimist ħafna anke jekk wieħed iħares lejn Awwissu li għadda, lejn Lulju Awwissu. Fil-mument li aħna naħħejna l-miżuri restrittivi, kellek rispons li kien enormi. Mhux biss fir-restaurants, imma kellek diversi setturi li urew mill-ewwel li kellhom recovery b'saħħtu. U target kbir se jkun jew żvilupp kbir neċessarjament se jkun il-vaċċin. Dak qegħdin naraw aħna l-aħħar ta' Diċembru bidu ta' Jannar. Mela hemmhekk bdejna l-vaccinations tan-nies u hemmhekk għandek anke n-nies għandhom dak is-serħan il-moħħ li hemm il-vaċċin li hu available. Jerġa' jibda il-turizmu importanti għal pajjiżna għandek terz mill-ekonomija tagħna li hija dipendenti fuq it-turizmu u servizzi anċillari. Imma jien konvint, l-ekonomija tagħna hija reżiljenti. Inċentivajnija, imma il-businesses tagħna b'saħħithom għandek ħafna kuraġġ fin-nies, hemm il-fiduċja, jobs għadhom b'saħħithom ma ntilfux, mhux tal-li ma ntilfux jobs aħna fil-pandemija kellek 1200 ruħ maqbużin li sabu xogħol. Naqqasna l-qat f'nofs pandemija, pajjiżi oħrajn għandek il-qat li qed jisplodi l-fuq. Jisplodi bla kontroll, qed jisplodu f'pajjiżi oħrajn l-infezzjonijiet bla kontroll. U l-qat, aħna l-infezzjonijiet kellna żieda fin-numri kontenuta. Il-qat tilnieħ. U dik xi ħaġa li verament tagħmilni kbur, ma ġiex b'kombinazzjoni, ġiet għaliex konna aggressivi fil-miżuri li għamilna biex nipproteġu l-impjiegi, biex nipproteġu in-negozji. U rridu nibqgħu nħarsu n-nies, in-negozji sakemm jgħaddi kollox. Messaġġ ieħor li naħseb il-ħareġ ċar huwa serħan il-moħħ, Prim Ministru. Kemm bil-budget u kemm bid-diskors tiegħek illum u naħseb illi semmejt il-fatt li hemm ċertu kuraġġ hemm barra, ma l-kuraġġ jiġi wkoll mis-serħan il-moħħ. Il-fatt li jafu li għandhom gvern li jekk jiġu ħassiju no ħajbek jom. U dik l-esperjenza li tallimt f'dawn l-aħħar xhur, nisimgħu l-kulħadd niltaqgħu ma' kulha. Maħniex gvern li speċi mmexxu bil-joystick, le, immexxu bl-esperjenzi diretti man nies, niltaqgħu meetings regolari għadha ma nafx kemm il-meeting għandi. Niltaqgħu nisimgħu u jkollok business jgħidlek għandi diffikultà. Ħafna drabi tkun ftit input u solvija. Għandi bżonn tgħinha f'dil miżura. U tara li biftit tweaking lemmu law tista' tgħinhom. Ekkun hemm uħud li ma tkun tista' tagħmel xejn ma' by and large multi-enterprise għamlet biċċa xogħol eċċezzjonali. Ġifieri tant għandek inti verament għassin sejjaħlu gvern pajjiż li ingħaqad fil-imkien. Qed ngħidu ejja nżommu l-pajjiż protett sakemm jgħaddi kollox. Bħalissa qasem tara s-setturi, jekk taqbad setturi li tradizzjonalment jikkompetu ma' xulxin. Bħalissa kulħadd maqut aqoċċa nipproteġu l-xulxin, u dak is-sens li tara is-sens ta' solidarjetà. Nipproteġu l-xulxin imbagħad meta jiġi Marzu businesses jikkompetu jerġgħu ma' xulxin. U dik vera sabiħa. Li inti nipproteġu l-xulxin f'dal moment imbagħad jerġgħu nikkompetu ma' xulxin ukoll. Il-budget kif qed tajjeb inti sar f'kuntest ta' sitwazzjoni tal-COVID-19, però ma kienx limitat tal-COVID-19. Ġifieri dan naħseb li ħafna rikonoxxew li kien budget li joffri viżjoni wkoll għal pajjiżna. Definitivament. Aħna qed inħarsu fl-immedjat, imma qed inħarsu għal 10 snin li ġejjin ukoll. Il-miri ambjentali iktar ambizzjużi qed nitħarsu sal-2050 hemmhekk għandna t-target Ewropew tal-Green Deal 2050. Hemm ħafna x'nagħmlu wkoll tgħid li 30 sena jgħaddu 30 sena jgħaddu malajr ukoll ġifieri hemm ħafna x'iridu nagħmlu ma huwa budget imbagħad li jniedi l-pedament definitivament għal 10 snin li ġejjin dak il-5 pilastri illi fuqhom qegħdin naraw mibnija l-viżjoni tagħna l-governanza ewlenija l-ambjent kruċjali. Batna messaġġ b'saħħtu li l-ambjent għalina huwa priorità.
Importanti l-iżvilupp, imma daqstant ieħor importanti l-ambjent it-twaqqif insemmi ta' single use plastics l-importazzjoni minn jilbidu ta' Jannar li ġej. Il-beħ tagħhom mis-sena d-dieħla, mis-sena ta' warajha. Dawn huma kollha messaġġi ċari li għalina l-ambjent huwa priorità u definittivament mhux xi ħaġa tat-tieni kategorija, tal-ewwel kategorija u terġa' fuq net tal-ewwel kategorija. Ministru, fejn ħajwassana dal-budget fl-immedjat? Fl-immedjat nara sa Diċembru li se jkunu xhur illi rridu nibqgħu nipproteġu l-xulxin. Nibqgħu kumpatti flimkien, naħsbu f'ħadd ieħor mhux dejjem insemmija mhux l-aħna, mhux il-jiena ma l-aħna. Dejjem l-aħna l-ewwel. U dan huwa l-mument fejn irridu nuru dik is-solidarjetà, rridu nkunu solidali ma' min qiegħed ibati l-bieraħ. Għamilna miżura restrittiva li weġġajna tal-bars. Naf biha u ddejjaqni. Imma kienet neċessarja f'dan il-mument biex nipproteġu l-pajjiż mod ġenerali. Li hu żgur huwa li mhux se nħallu tal-bars jerqu. Dik żgur li le. Ġifieri nifhem li hemm empatti fuq diversi setturi, fuq diversi persuni li operaw f'dan il-qasam. Għandna l-weight supplement, se jkun hemm skemi oħrajn, nibqgħu ngħinu kemm hemm bżonn, il-war chest għadu mimli, għad għandna war chest li jiflaħ fit-tul ukoll, ġifieri nistgħu nibqgħu nagħtu miżuri ta' support ta' sosten biex naraw li ebda mill-industriji tagħna ma jerqu dak laqal, pajjiżi oħrajn qed inaqsu qed jibdew jitkellmu biex iżidu t-taxxi aħna bil-kontra. Qed nagħtu iżjed. Għaliex imma nafu li dejjem hekk rajnija minn Marzu li f'Ottubru, Novembru, Diċembru kien se jkun l-iktar mument li hemm bżonn nagħtu dak is-support. Hekk ġara u hekk qegħdin nagħmlu. Fl-iktar mument fejn pajjiżi oħrajn qed jirtiraw is-support aħna qed nimbuttaw iżjed is-support, inżidu iżjed. Jekk ngħidlek kien hemm diversi miżuri li tħabbru fil-budget, li huwa dik l-iktar miżura li tixtieq taraħħa implementata biżmien li ġej? Implementaw kollox żgur. Definittivament. Tgħidli għal qalbi l-miżuri dwar il-pensjonanti, definittivament. Għaliex naħseb l-iktar persuni li bħalissa għaddejjin minn ansjetà u l-iktar persuni li tlabna sagrifiċċji minn għandhom. U tifhem għax ħafna drabi l-pensjonanti minħabba l-età jkunu vulnerabbli aktar, u għal daqstant dejjem tlabna iżjed minn għandhom. U l-inqas ħaġa li stajna nagħmlu li nkunu ġenerużi fiż-żieda fil-pensjoni, iż-żieda fil-benefiċċji kollha li jgwadanjaw minnhom il-pensjonanti, dak nemmen li waħda mill-iktar miżuri li għandi għall-qalbi hemm oħrajn. Hemm diversi, imma dik hija l-waħda partikolari u nemmen li taqqat ħafna mar-ruħ soċjali tal-gvern, ġifieri l-prinċipju wara l-budget kien inwiżnu l-iktar lil dawk li għandhom bżonn, lil dawk li jistgħu l-inqas. U għalhekk nemmen li dan huwa l-budget li jiddefinixxi l-ruħ soċjali tal-Partit Laburista, tal-Moviment anzi Laburista. Il-prinċipju soċjalisti u ġi fil-mit-sena mitwaqqif tal-partit. U vera simbolika. Għaliex fil-mit-sena mitwaqqif tal-partit vera morna għall-eruq tal-antenati tagħna ta' mit-senilu, dak il-prinċipji li għalmuna llum qegħdin inwettquhom fil-prattika. Prim Ministru, kumment konklusiv minn naħa tiegħek messaġġ ta' ottimizmu lil poplu hemm barra li qed isegwina għal dan iż-żmien imma pjuttost għal żmien pożittiv għal żmien li ġej. Messaġġ ta' tama, messaġġ ta' kuraġġ, messaġġ ta' ottimizmu u direzzjoni ċara li dal-gvern mhux ħajħalli l-ħadd waħdu. Jista' jkun li żar self-employed, jista' jkun business medju li għandu 10, 15, 20 impjegat, jista' jkunu businesses li huma ikbar, mhux ħallu l-ħadd jitlef xogħlu, il-ħobża ta' kuljum hija garantita l kulħadd u dik hija l-prinċipju li tlaqna bih meta nidejna l-weight supplement, anke l-prinċipju li ħdimna fuq il-weight supplement. Nipproteġu lil dawk li qegħdin fuq in-naħa t'isfel tas-soċjetà lil dawk li jaqalgħu l-inqas. Bil-fors ma tipproteġix il dak in-nies min se jipproteġihom. Min qed jaqla minimum wage illum jew ftit iżjed ma nipproteġuhx aħna bħala gvern soċjalista. Aħna kburin l-aħna soċjalisti, kburin bil-prinċipji tagħna u għal daqstant nagħti dal-messaġġ ta' serħan il-moħħ lil kulħadd jaf għanna ġimgħa xarejn 3 xhur li huma diffiċli, gvern se jkun jgħetem f'kull ċirkostanza jipproteġi lil kulħadd jgħaddi Novembru, jgħaddi Diċembru u nħares meta jkollna l-vaċċin ukoll mbagħad inħarsu l-qudiem u da xhur li għaddejna ngħidu verament kienu xhur li suppost ikrollawna imma l-xhur li verament iddefinewna. Grazzi ħafna Prim Ministru, proset tal-budget u proset ukoll tal-interventi jekk illum fil-Parlament. Ħanamlu waqfa sira ta' reklami niġu lura nkomplu mbagħad bid-diskussjoni dwar il-budget għas-sena 2021. Pawwana.
Lil dawk li tant ħadmu, irridu nkomplu ngħinuhom. Pon wieħed ngħinu lil xulxin biex nibqgħu b'saħħitna. Irridu naqtfu l-qudiem f'ambjent isbaħ u iktar sigur. Maltin b'saħħitna l-qudiem. OSS dejjem speċjalizzaw f'prodotti komdi għas-saħħa tiegħek. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali bil-latex memory u water gel toppers fuq iż-żewġ naħat. Recliners motorizzati ta' kwalità superjuri b'żewġ muturi kompluti bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. ċempel issa fuq 21347 122 jew 3 għal Malta, 21 742 għal Għawdex. See you at OSS. Bye! Are you sleepy, need a bed? Perfect comfort straight ahead. Marcon Group. Get a free voucher with every €50 purchase in all Marcon Group outlets. Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati b'recliner manwali jew inkella electrical kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna mudelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. Nilqakom l-ura maħna, kanna f'din l-ewel parti tal-programm intervista mal-Prim Ministru Robert Abela, issa nissuktaw bid-diskussjoni propju bil-analisi dwar id-diskorsi risposta li tal-Prim Ministru għal-replika tal-kap tal-Oppożizzjoni għal-budget għas-sena 2021. Nilqamana panelista ta' mistiedna bi biċir nilqa l-deputat Prim Ministru Chris Fearn. Nsallimlek, Deputat Prim Ministru. Bixir tijaj. Għanna u kolla unnek l-editor tal-Moto Today online, Kert Sansone. Grazie, Kert. Nsallimlek.
U għanna wkoll il-Ġino Kawki li naqgħdu ma' hawnhekk biex naraw uħud mis-siltiet l-iktar importanti mid-diskors tal-Prim Ministru biex ikunu nistgħu wkoll niżvolġu wkoll diskussjoni dwar dak il nitqal. Nibda minnu fih bik Deputat Prim Ministru. Kien budget li jiġi preżentat fl-isfond ta' sitwazzjoni relatata mal-COVID-19, sitwazzjoni relatata mas-saħħa u inevitabilment illum ukoll kien hemm parti mid-diskussjoni tal-Prim Ministru iffukata propju dwar is-sitwazzjoni tas-saħħa f'pajjiżna. John, dan il-budget huwa importanti. Mhux biss għax iżomm is-sitwazzjoni li qegħdin fiha stabbli, imma x'ipprepara għal meta tgħaddi l-pandemija. Ġifieri aħna bħalissa id-dinja kollha għaddejja minn żmien diffiċli. Konna nafu li la tkun diħla x-xitwa ħajkollna aktar każijiet ta' COVID-19, konna nafu li il-miżuri jista' jkun li konna nħarxuhom aktar ma tidħol ix-xitwa u konna nafu allura li l-ekonomija ħadkompli tbati. Ġeneralment meta l-affarijiet ikunu sejrin tajjeb igawdi kulħadd. Min igawdi ħafna, min igawdi ftit. Meta l-affarijiet ikunu sejrin ħżiena, it-tendenza tista' tkun li ibati l-aktar minnu impjegat, minnu fuq il-paga u minnu l-aktar li huwa fil-bżonn. U għalhekk dan il-budget jagħmilna kburin illi aħna mhux biss Maltin imma jagħmilna kburin li jagħmel kburin lil laburist. Għax dan juri verament għalfejn hawn gvern laburista hawn partit laburista fil-gvern għax b'dan il-budget anka għax mad-dinja kollha taffarijiet sejrin ħażin ma ħallejniex illi jbagħti iż-żgħir, jbagħti l-impjegat, jbagħti min qiegħed bis-salarju. Ġifieri aħna ħadna ħsieb l-impjiegi, ħadna ħsieb li nsostnu l-impjiegi, ħadna ħsieb li naraw li l-paga tibqa' dieħla u għax għenna lill-impjegat għenna lil min ħadmu. Allura għenna lin-negozji, għenna lil-retail, għenna lin-nies tal-catering, għenna s-soċjetà Maltija kollha. Per dan huwa budget li għax ħsibna ta' taħt u għallejna l-kulħadd. U żammejna l-kulħadd għalmejn u żammejna l-kulħadd stabbli illi ma krollajniex, ma waqajniex lura kif qed jiġri f'ħafna pajjiżi. Imma aktar minn hekk għax qed inżommu l-kulħadd qiegħed hemm, kulħadd għadu fl-impjieg, in-negozji u l-intrapriżi għadhom għaddejjin, ifisser li la darba tgħaddi l-pandemija u l-pandemija tgħaddi, nkunu f'pożizzjoni li nitilqu niġru. Dajsu f'dak il-pajjiżi fejn jagħmel ħafna borra u silġkert fejn jagħmel ħafna kesħa l-annimali biex isalvaw jitgezzu, jagħmlu dik li jgħidu la hibernation, ikunu għamlu xi sitt xhur jieklu u jħxienu, mbagħad jagħmlu xi tliet xhur fix-xitwa kiesħa jistkennu. Kemm iżommu ħajjin biex kif tgħaddi x-xitwa jerġgħu jirrankaw. Jekk ma jagħmlux hekk u jqogħdu barra, jifriżaw u jmutu. Aħna meta kellna l-ekonomija tajba ħxinna. Meta ġie il-maltemp u l-kesħa tal-pandemija tħallna u tgezzisna ma' xulxin, ħadna ħsieb il-xulxin, u issa la tgħaddi l-pandemija ħankunu għadna hemmhekk b'saħħitna biex nerġgħu nirrankaw. L-ekonomija dan il-budget żamma ħajja, il-ħajja soċjali żamma ħajja, ma kibritx, jew qed kibret b'mod żgħir ħafna, ma kibritx b'mod esaġerat. Imma iva għalhekk kellna dak ix-xaħam tas-surplus biex stajna nużawh, ma importax li kilna minn ġewwa, għalissa meta jgħaddi kollox u jgħaddu, nkunu f'pożizzjoni li niġru. U da fl-opinjoni tiegħi huwa ħaġa ta' dan il-budget li żammejna il-kulħadd hemmhekk, il-kulħadd għadu għaddej biex kif tiġi l-opportunità nerġgħu nisparaw l qudiem. Kert, l-ewwel impressjoni tiegħek għad-diskors tal-Prim Ministru. Din kienet l-ewwel okkażjoni tiegħu bħala Prim Ministru li jagħmel il-risposta replika tal-budget, x'inhuma l-ħsibijiet tiegħek? Naħseb ir-risposta tal-Prim Ministru hija ħanejdek kontinwazzjoni, riflessjoni tal-budget li smajna ġimgħa ilu. Naħseb id-Deputat Prim Ministru ma żadax forsi jpenġi s-sitwazzjoni aħjar milli kif penġija tal-hibernation, għaliex fil-verità dis-sena u s-sena d-dieħla il-pajjiż se jagħmel deficit. Però huwa deficit li bżonn jus li għamlu. Huwa il-mument li meta inti tkun għaddej tajjeb tibda tipprepara għalih. Ara meta konna sejrin tajjeb bħala pajjiż, il-pajjiż għamel surpluses
u naqqas id-dejn. Jiġifieri jekk inħarsu sa naf li forsi din ekonomija ma fil-verità mbagħad tirrifletti ruħha fil-miżuri tal-li qed jittieħdu. Fl-2013 meta il-Partit Laburista tela fil-Gvern, id-dejn tal-pajjiż kien più o meno ftit iktar minn 70% tal-ġid kollu tal-pajjiż. Li jfisser li inti kemm tista' tiddejjen jekk tiġik problema huwa faxx limitat ħafna. Għax tibda mbagħad tiela f'proporzjonijiet perikolużi. F'5 snin, f'7 snin, dad-dejn niżel għal 40%, ftit iktar minn 40%. Dan ta' lill-pajjiż dak in-nifs twil li inti tgħid din is-sena, sena d-dieħla, u possibilment anki ta' wara jekk hemm bżonn isiru deficits biex inti iżomm l-ekonomija dik il-magna startjata mingħajr ma tintefa', jistgħu jsiru għax il-Ministru tal-Finanzi qed jistma' li s-sena d-dieħla id-dejn se jkun jisu madwar 59% tal-ġid nazzjonali. Jiġifieri dan itik aktar nifs, anke jekk imorru lura l-2013 sa 70% il-pajjiż għad għandu ħafna il-Prim Ministru semma l-kelma war chest li jista' jirrikorri għaliha. Però tpoġġina wkoll f'pożizzjoni wkoll relattiva tajba ma' sħabna l-Ewropej, il-pajjiżi Ewropej. Fejn dak pajjiżi fejn ir-rata tad-dejn tagħhom hija ħafna iktar għolja. Meta jiġi l-mument, hopefully s-sena d-dieħla, tieni nofs, li l-ekonomija terġa' tibda tirranka, ikollna l-vaċċin u jerġa' jinfetaħ, Malta tista' tkun f'pożizzjoni b'mod kompetittiv aħjar kumparat ma' pajjiżi oħra Ewropej. U ħasab dak huwa element kruċjali, ġifieri dan il-budget u diskors tal-Prim Ministru lejla riflettih. Qed iħares ovvjament l-immedjat. L-immedjat huwa importanti. In-nies illum meta ħossu nuqqas ta' paga, nuqqas ta' overtime, forsi telfin tax-xogħol. Importanti li dak kellu jiġi indirizzat u jagħti serħan tal-moħħ għal tul ta' żmien. Għandna sa Marzu bil-wage supplement jista' jkun li tiġġedded. Però mbagħad għandek il-bżonn li inti żomm da għaddej biex meta mbagħad titlaq. Nkunu preparati. Ġas kemm tafas il-gass u tibda titlaq, mhux terġa' tistartja magna, jista' jkun li marlek lem u marlek law. Dik se tkun ħafna iktar diffiċli inti biex tistartja jekk jibdew tilqulek il-partijiet tal-magna. Gino, għabba nitolbok l-ewwel reazzjoni tiegħek naħseb ikun qed noqgħod kieku ngħidlek proset fil-vesti tiegħek bħala kap eżekuttiv tal-JHRC għaliex għandna fl-isfond tagħna din il-kopla li nidejtu propju ftit tal-ġranet ilu il-kopla tal-Bażilika tal-Karmlu sewwa tal-Belt Valletta li ċertament kompli tagħmel iktar sabiħa dan ix-xenarju spettakolari ta' pajjiżna. Proset. Proset mhux lili, proset l-impjegati tal-JHRC, ma proset ukoll il-poplu Malti wawċi kollu għaliex din hija turija oħra ta' kemm il-koll flimkien nistgħu naħdmu biex dak li huwa tagħna l-Maltin, dak li għamilna Maltin jista' jagħmilna ħafna aktar gburin jekk nieħdu ħsieb dan il-wirt illi għandna u l-Belt Valletta żgur huwa wirt kbir illi għandna aħna l-Maltin u għandna l-fej niftaħru biha bil-belt kapitali tagħna u pajjiżna meta morru barra minn Malta. Jiena assolutament ma naqbilx ma' min jgħid illi imur barra minn Malta u jistħi jgħid li huwa Malti. Min jistħi jgħid li huwa Malti qed jinsulenta lil poplu Malti. Imma ejja ngħaddu għal-suġġett illi għandna din hawnhekk. Ifhem, l-aktar ħaġa u waħda mill-aktar affarijiet illi diffiċli illi tagħmel mal-ewwel try kif jgħidu l-Ingliżi hija li ssib bilanċ f'ċerti aspetti. Issa il-pajjiż bħal kumplament tad-dinja kollha qiegħed jgħix din il-pandemija. U l-gvern kellu biċċa xogħol jibsa li jrid isib bilanċ bejn żewġ aspetti importanti ħafna għal ħajja ta' kuljum. Fuq naħa għandek is-saħħa, fuq in-naħa l-oħra għandek l-ekonomija. Faċli li tgħid ħanati l-importanza massima lis-saħħa u nitraskura l-ekonomija. L-istess, faċli tista' tgħid isma' jien ħanieħu ħsieb l-ekonomija għaskapitu tas-saħħa. Imma jekk tagħmel hekk tkun qiegħed taħseb għallum mingħajr ma taħseb għal għada u għal quddiem. Il-gvern ried li jsib il-bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija. Jieħu ħsieb is-saħħa
mingħajr ma jitraskura jew jkisser l-ekonomija. Dan l-aspett li tisemmi ġustament inti kienu kol suġġett ta' dibattitu bej l-oppożizzjoni u l-gvern. Jidher l-oppożizzjoni dan il-bilanċ li titkellem fuq inti u li l-gvern ħadem għalih mhux neċessarjament jaqblu miegħu. U dik hija l-ħasra, għaliex int ma jistax ikollok poplu b'saħħtu jekk ma tuħux ħsieb ukoll l-ekonomija. X'iswa li jkollok poplu b'saħħtu u l-pajjiż ikun fallut. Min-naħa l-oħra x'iswa li jkollok pajjiż sinjur imma l-poplu mill-lat ta' saħħa ikun waqalura. Trid issib il-bilanċ bejn tnejn. U jiena naħseb illi kemm il-ħidma tal-gvern fl-aħħar xhur u anke dan il-budget propju sab jew resaq ħafna lejn li jkun hemm bilanċ. Fil-mument tal-lum u anke bil-miżuri li tħabbru u kif ġew spjegati l-affarijiet anke mill-Deputat Prim Ministru, il-pajjiż qed jgħid isma' ekonomikament u spjega tajjeb ħafna Kert, il-pajjiż ħaseb fil-passat biex illum flaħna l-ewwel daqqa u nistgħu nifilħu għandna shock absorber biex nifilħu aktar għad-daqqiet ekonomiċi. Imma fejn jidħol saħħa għandna mument delikat ħafna u rridu nieħdu ċertu miżuri illi prima faċe jistgħu jidhru miżuri ibsin aw forsi ma jogħġbux il kulħadd imma jkollna naħduhom għaliex jekk ħanamlu ftit sagrifiċċju min-naħa tas-saħħa llum għada pitada ħanaqtaw il-frott ta' dak illi qegħdin nagħmlu llum. Mill-lat ekonomiku, ovvjament, hemm pjan ukoll il-qudiem u naħseb id-diskors tal-lejla tal-Prim Ministru illi communication skills tajbin ħafna illi n-nies hemm barra ta' kull strata li kien qed isegwih mid-dar seta' jifhem dak illi kien qed jgħid. L-ewwel nett tkellem sew ta' dettalji ta' x'qiegħed jgħid il-budget. Kienet kbira tentazzjoni wara d-diskors ta' Bernard Grech il-bieraħ illi l-Prim Ministru indirizza d-diskors tiegħu illum lejn id-diskors ta' Bernard Grech il-bieraħ u kif jgħid il-Malti kelma jibsa, ma kif jgħid il-Malti ibiċċru. Ma żilx dik it-triq. Għażel illi juża l-ħin illi kellu biex jispjega lil poplu Malti wawċi il-budget, il-miżuri tal-budget u l-viżjoni. U l-viżjoni x'inhi kif qalu l-kellima ta' qabli. Għandna x-xhur li ġejjin qudiemna huma xhur illi jekk ma noqogħdux attenti kapaċi iweġġawna sew. Ejjew noqogħdu attenti. Imma fl-istess ħin ejjew nippreparaw ruħna biex meta nibdew ħirġin minn dan it-tunnel illi l-pajjiż bħal pajjiżi oħra spiċċa fih, meta nibdew ħirġin għal ħabta ta' Marzu inkunu lesti to hit the ground running. U l-gvern qed jipprepara l-pajjiż propju għal dik it-triq. Jiena wieħed ovvjament dejjem jgħid isma' l-miżuri li tħabbru fil-budget tittarhom jitħaddmu matul is-sena. Biss però konvint li l-gvern fis-sitwazzjoni li qegħdin illum il-ġurnata b'din tal-pandemija għandu stampa ċara ta' fejn irid imexxi l-ekonomija tal-pajjiż biss però ta' kif irid jieħu ħsieb is-saħħa tal-poplu Malti wawċi kollu. Ħanibdew insegwu xi siltiet mid-diskors tal-Prim Ministru, ħanitlob illi nsegwu is-sitt silta numru 6 biex imbagħad inkomplu bid-diskussjoni. Taħsbu l-bieraħ li mortant ommi u rajta bil-maskla ġewwa fid-dar u dort lura, ma tħallx dort lura. Ħadd deċiżjoni li mort lura. Taħsbu li mhijiex taqsim il-qalb dik. Filgħodu kont il-ġim. U żgħażagħ qaluli, ara ma stakkarniex ġewwa, aħna għandna ħajjitna rridu ngħixuha. Kelmitni wkoll mara ta' mpari u qalt li m'għandix bżonn il-gvern biex jispjegali x'miżuri għandi nieħu biex nipproteġġi saħħti nafx għandi nagħmel. Irċevejt messaġġ minn xi ħadd ieħor daw kollu huma fattwali eżempji reali ta' dak li niltaqgħu magħhom ta' kuljum ta' kull ħin. U qal li dal-messaġġ għandna bżonn lockdown ta' 3 ġimgħat biex innaqsu n-numri. Messaġġ ieħor minn għandu bar l-istess qal li talaqniex għax istallabna u għandna l-familja. Ħassejt ħafna lih. U ta' kuljum, Sur President, tittieħu daw id-deċiżjonijiet ibsin waħda wara waħda u taf li b'kull deċiżjoni li se tieħu se tweġġal xi ħadd f'dal-mument. Dejjem għandek setturi li se jkunu kuntenti, għandek setturi li se tweġġagħhom. Dik hija ir-realtà li lna ngħixu fiha sa minn Marzu illi għadda. Deputat Prim Ministru, f'dak l-intervent
hemm diversi aspetti x'wieħed jikkummenta fost l-oħrajn il-Prim Ministru ġabar diversi perspettivi ta' kif in-nies ħarsu lejn din is-sitwazzjoni tal-COVID. U hija realtà li kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu ta' kif għandhom isiru l-affarijiet. Kulħadd mhux biss għandu l-opinjoni, ma kulħadd ħossa kif tmislilu. U dik hija l-ħajja ta' kuljum, ġifieri aħna qegħdin fil-politika nifhmu li n-nies individwali iżjed interessom xi ħaġa li tolqothom direttament milli l-istampa kbira ħafna drabi. U għalhekk wieħed irid jisma' l kulħadd u mbagħad jieħu deċiżjoni fl-aħħar. Però jiena nixtieq nindirizza naqra dal-punt li jisu għaw dil-idea u l-Partit Nazzjonalista l-Oppożizzjoni qed jipprova jpenġija. Illi aħna biex ħadna ħsieb anke l-Parti Ekonomika traskurajna xi naqra jew għamilna xi kompromessi fuq in-naħa tas-saħħa. Mhuwiex il-każ. Aħna li ma għamilniex ma ppanikjajniex. Ġifieri aħna tinsawx. F'Marzu f'April l-Oppożizzjoni kienu jgħidulna morru għal lockdown totali. Għalqu koll imkien, kont joqgħod id-dar, armu xwievet, u mbagħad naraw. Dik kienet. U kien hemm pajjiżi fejn għamlu għadi. L-ekonomija tagħhom għal daqqa li x'aktarx ħaddum ma tirkupra. Aħna mxejna dejjem fuq l-evidenza illi kellna lissa l-evidenza fil-bidu kienet żgħira llum qiegħda tikber u dejjem ħadna ħsieb. U din għadni hemm il-bidu aħna illi ikollna biżejjed riżorsi tas-saħħa biex meta jekk ikun hemm bżonn kulħadd jieħu l-kura li għandu bżonn. Tiftakru konna ngħidu ma rridux naraw tsunami ġej fuqna, ma rridu nżommu x-xmara illi nistgħu nikkontrollaw. U hekk bqajna nagħmlu. Fis-sajf meta n-numri kienu ftaħna iżjed, ħalli l-ekonomija tilħu ruħ. Meta n-numri reġgħu bdew telgħin, reġgħina bdejna nagħlqu. Ma laqniex kollox mal-ewwel, imma bdejna nagħlqu pass. Il-bira reġgħina ħadna pass ieħor, għax issa n-numri reġgħu telgħu sew. Imma il-passi li ħadna kienu dejjem proporzjonati mal-problema li qegħdin naraw. Mingħajr qatt ma għamilna kompromess fuq is-saħħa tan-nies. Ġifieri qatt ma ġejna f'sitwazzjoni fejn qegħdin ngħidu isma' biex aħna ma nagħlqux negozju, ħajkollna n-nies li għandhom bżonn jitlu l-ITU u m'għandniex biżejjed sodod tal-ITU. Jew biex aħna xi ħadd ma jnaqqas mill-profitti, ħanħallu xi ħadd li ma jkollux sodda l-isptar. Qatt ma minnija dik u qatt ma ħanagħmluha. Ġifieri aħna l-prijorità tagħna dejjem hija s-saħħa. Imma b'mod illi nagħmlu eżatt dak li hemm bżonn. Ma nagħmlux iżjed minn dak li hemm bżonn, għax meta tagħmel iżejjed ibagħti xi ħajbati xi ħadd għal xejn. Ġifieri aħna dejjem is-saħħa għamilniha l-ewwel, imma b'mod kalkulat, b'mod illi huwa xjentifiku, b'mod illi ħarsu lejn l-evidenza, b'mod illi kemm jista' jkun inżommu l-ħajja soċjali u l-ħajja ekonomika għaddejja b'mod sostenibbli. Mingħajr qatt ma kompromettejna, ġifieri dak kien il-bilanċ. Qatt ma kien xi bilanċ li konna ħannaqsu xi ħaġa sagrifikajna xi ħaġa mill-ħajjiet tan-nies jew mis-saħħa tan-nies minħabba il-flus u minħabba n-negozji. Qatt. Imma l-miżuri li ħadna dejjem kienu miżuri illi ma kienux esaġerati, ma kienu miżuri faqthom fil-ħin faqtu. La tard u l-qas kmieni. Kert il-gvern qed jgħid li nnexxulu b'xi mod joħri jilħqu dal-bilanċ. Inti tal-fejma li ntlaħaq dal-bilanċ? Ħanibda bl-preambolu, ma nixtieqx inkun fiż-żarbun la ta' Christopher, la ta' Charmaine Gauci, l-qasal Prim Ministru meta jittieħdu daw id-deċiżjonijiet, għaliex huma deċiżjonijiet qiebsa li qed jolqtu n-nies fil-laħam il-ħaj. Jiġifieri dak il-preambolu. Però rridu nammettu wkoll li ċerta żbalji saru. Issa vera, din hija pandemija m'hemmx manual kull pajjiż, kull ministru beda jipprova isib il-mezz l-aħjar li jakkusta dan il-bilanċ li illum jista' jkunaw, għada jista' jkunaw, għada jista' jkunaw. Il-bilanċ mhux wieħed fiss. Però u hawnhekk nixtieq nikkwota l-Alfred Sant f'kumment li għamel fuq Facebook ftit tal-jimilu fisser li qed jiltaqa' ma' ħafna nies. U nies mhumiex mill-Partit Nazzjonalista, nies li jappoġġaw il-dal-gvern li qed jitarfulu miegħu il-ħsieb tagħhom, il-biża tagħhom li mhux qed isir biżejjed fuq l-infurzar. Jiġri jiddaħlu ċerta miżuri u hemm din l-impressjoni hemm barra li l-infurzar mhux qed isir biżejjed jew nkella qed isir b'tali mod li jaġevola l ċerta nies mill-oħrajn. U l-appell tiegħu lill-gvern kien isma' jekk irridu nkunu kredibbli bħala gvern,
anki jekk din perċezzjoni għax Alfred Sant biex nkun korrett miegħu qal jien ma nemminx li hu l-każ, però it needs to be addressed. Daw in-nies qed jaħsbuha bil-forsi x'qed jaraw xi ħaġa jew ħassew xi ħaġa, u naħseb taqbel miegħi li kien hemm ċerta diskors li ma messux sar jew kien klim żejjed li forsi seta ta' rriħ lil min ma jixtieqx jobdi daw ir-regoli, ħass all right, nista' nagħmel li rrid. U naħseb dak huwa żball għaliex vera l-appell dejjem ikun isma' jien inti le għax nixtiequ li wieġeb għax forsi aħna nieħdu ħsieb. Però waħdi u waħdek ma tista' tagħmel xejn jekk mhux kulħadd huwa responsabbli biżżejjed il-persuna ta' faċċa madwar l-Ewropa madwar id-dinja kollha. Edda f'daw l-aħħar ġimgħat. Qed jinħass fenomenu fil-fatt tant qed jinħassmu kullimkien li ngħata isem li qed jgħidulu pandemic fatigue jew COVID fatigue, x'jiġifieri. Ġifieri f'Marzu, f'Aprilu, f'Mejju kulħadd kien inkwetat, kulħadd kien qed jibża, jekk ikun hemm kulħadd kif jisma' fuq xi ħaġa COVID jara x'kieni, joqgħod attent, kont joqgħod id-dar. Bil-mod il-mod in-nies il-biża bdew jitilfuha, bil-mod il-mod kien hemm min beda jiddejjaq, sezzjoni tal-popolazzjoni mhux f'Malta di, fl-Ewropa kollha, fid-dinja kollha. Taħt il-50 sena bdew ħossu li l-COVID lilhom ma tagħmilhomx sara ta' kemm tista' tagħmel in-nies akbar u intilfet dik id-disciplina illi l-popli kollha kienu qegħdin iżommu fuqhom infushom. F'ħafna pajjiżi sal-bieraħ stess, pereżempju, fl-Italja kien hemm l-irvellijiet kontra l-miżuri, l-istess fi Franza, l-istess fl-Amerika, l-istess fl-Ingilterra, l-istess f'ħafna pajjiżi oħrajn. Għax in-nies iddejqu u m'għadhomx qed jibżgħu daqskemm kienu qabel u qed jitilfu dik il-konċentrament. U hemmhekk iva naqbel miegħek illi fejn allura ma jasalx xi ħadd b'sens ċiviku, sfortunatament irridu nenforzaw. Iżjed m'għadda żmien, iżjed qed ikollna nżidu l-enforcement u l-bieraħ ħollejna l-penali fil-fatt, ħollejna il-fees illi jekk inti tinqabad barra mingħajr maskra minflok mit-tora teħel 200 euro. Ma nixtiequx nagħmluha, ma nixtiequx illi jkun hemm min irid ninforzah biex jagħmel xi ħaġa li hija taġġid għal saħħtu u għal maħbubin tiegħu, ma sfortunatament mal-Ewropa kollha hemm diddieqa. U allura iva l-konsegwenzi ta' di la ma naslux bl-edukazzjoni, la ma naslux bis-sens ċiviku, sfortunatament ikollna naslu bl-enforcement. Jiena nawgura illi il-messaġġ jasal. Forsi parti mill-żbalja minna u li maħniex qegħdin inwasslu l-messaġġ b'mod ta' edukazzjoni daqskemm nistgħu nagħmlu u dak waħda mill-affarijiet li qegħdin nħarsu lejha biex nagħmluha. Imma eventwalment, sfortunatament iva l-enforcement hija parti li rridu. Naħseb ukoll kien hemm ċerta paroli mill-politiċi li ma hemmx. Mux għadni tolbok t-kommenta fuqa, pero ikunu istanzi li jgħatu rriħ. Jena naħseb iktħares li dak li ġibri. Zballi kullħat jemilom. Li xaħat għal xaħġa f'Malta u affettwat il-Covid madwar id-dinja. Ma naħsebx illi dak il-kas. Għax fil-verità il-Covid għoliet madwar id-dinja kollha. Molix ma Malta, kik għoliet Malta biss u fid-dinja kollha baxxa. Naħseb li qed naraw sitwazzjoni ferm iktar. Anzi Malta qiegħda ħajja ħafna pajjiżi, ma kieku f'Malta marret għoliet mis-sema u pajjiżi oħra baqgħet żgħira konna nistgħu ngħidu għax xi ħaġa Malta, imma li għoliet fid-dinja kollha. Ċertament ma sax waħlu f'xi ħadd li għal xi ħaġa Malta, ġifieri jista' jkun il dik hemm dik il-kombinazzjoni. Ħaġa ġrat m'oħra, ma jfissirx li ħaġa ġabet lill-oħra. Ġifieri nkunu fair illi naħseb aħna bħala gvern għamilna suċċessi, għatat naraw suċċessi kbar komparat ma' pajjiżi oħra, nixtiequ ma kienx hawn il-pandemija imma qed niffaċċjaw b'mod għali. Jiena ngħid John, aħna parti mid-dinja. Jekk ħanibqgħu naħsbu li aħna fuq din il-gżira namlu d-dinja aħna jew aħna għalina waħedna, żbaljaw. Il-pandemija qed tolqot lill-pajjiżi kollha. Issa ovvjament l-ewwel mewġa ġiet f'Marzu. Wara numru ta' ġimgħat, l-affarijiet deru mhux f'Malta biss, imma fil-kumplament tal-Ewropa, nibqgħu fil-kontinent tagħna fl-Ewropa, illi l-affarijiet donna deret li bdiet tikkalma. U ma konniex aħna biss li ftaħna li kieku Malta fetħet għax xi ħadd qal xi ħaġa u ħadd ieħor baqa' iżomm miebes. Forsi wieħed kien jgħid isma' imma aħna qed nilagħbu wisq. Imma dak li ġara Malta ġara fil-pajjiżi l-oħra kollha. Pajjiżi Ewropej bdew jiftħu, bdew jirrilaxxaw il-miżuri, bdew kollha jiftħu r-restoranti, il-bars, il-nightlife reġgħet bdiet, id-diskoteki bdew jiffetħu, it-titjiriet bejn pajjiż u ieħor
u l-ajruporti reġgħu bdew jinfetħu. Aħna mxejna bħalhom, ġifieri ma għamilniex xi ħaġa aħna fil-perjodu tas-sajf biex ngħidu hekk illi labna Russian roulette, ħankun qed ngħid hekk, imxejna fuq l-istess miżuri illi mxew anke pajjiżi oħrajn. Issa, ovvjament dejjem kienet qed tissemma li għad tiġi mewġa oħra u l-mewġa l-oħra qiegħda tolqot lilna issa kif qed tolqot lil pajjiżi oħra Ewropej. Il-figura qegħdin narawhom kif qed jitraw bl-eluf kbar fil-pajjiżi kollha tant illi f'daqqa waħda Spanja l-bieraħ marru fi stat ta' emerġenza. Franza lockdowns, il-Ġermanja ċerti pajjiżi lockdowns ukoll, ċerti reġuni, l-Italja kif semma Chris sal-bieraħ ħarġu jirvellaw daw. Ġifieri qegħdin issa fit-tieni mewġa illi kulħadd kien jgħid illi ħad tkun aktar qawwija mill-ewwel waħda. Imma in between dil-pandemija biex ngħidu hekk tat nifs lil pajjiżi kollha fl-Ewropa u f'dak il-perjodu tas-sajf il-pajjiżi kollha ppruvaw jiftħu ħalli jieħdu l-opportunità biex l-ekonomiji tagħhom jibdew jirkupraw ftit. Jifieri mhux għax xi ħadd qal xi ħaġa ftit tax-xhur ilu issa llum il-ġurnata nippuntaw subajna leh għaliex is-sitwazzjoni kif seħħet f'Malta seħħet f'pajjiżi oħra kollha. Fuq dak illi kontu qegħdin tgħidu intom, jiena ngħid naqbel ħaġa waħda fuq il-każ tal-infurzar. Jista' jkun hemm aktar infurzar, biss però jista' jkun hemm ħafna aktar tagħlim u ħafna aktar sens ċiviku minna ċittadini. Jiena naħseb illi kif qal ukoll Chris, naqbel miegħu fuq ħaġa waħda illi hemm bżonn inkomplu nagħmlu billi ċerti esperjenzi li seħħew f'pajjiżna stess fl-aħħar ġimgħat b'effetti jew x'effetti ħalliet il-COVID fuq ċertu setturi tal-ħajja ejjew nagħmluhom magħrufa ħalli forsi nitalmu jekk hawn l-impressjoni li forsi l-COVID tolqot lill-anzjani biss. Mu veru xejn. Ejjew nsemmu każi fejn il-COVID laqtet lil żgħażagħ ħalli żgħażagħ forsi min jaħseb li l-COVID jiflaħ għaliha jirrealizza in-nuqqas ta' attenzjoni fejn jista' jwasslu. In-nuqqas ta' attenzjoni li ikollu x'konsegwenzi jista' jkollu fuq membri oħra tal-familja tiegħu. Jekk m'għandekx rispett lejn ommok u missierek lejn in-nannit tiegħek, lejn ma għandek rispett. U naħseb dak il-kunċett ċiviku rridu nkomplu nisqu fuq u jekk kulħadd jagħmel il-biċċa żgħira tiegħu billi joqgħod attent u ma jitkessaħx u ma jissugrax u ma jaħsibx illi għax huwa għadu żgħir fl-età jiflaħ għal kollox, allura hemmhekk ħambatu l-konsegwenzi. U t-talim irid ikun kollox, effettivament imbagħad jekk jirnexxielna nżommu n-numri u ngħinu lis-settur tas-saħħa b'dan il-mod, aktar nersqu l-viċin illi anka r-rota ekonomika terġa' tibda ddur kemm jista' jkun malajr. Ħaġa torbot moħra. Ħanitlobkom kumment konklusiv, kert ħanibda minnek ħalli ndur il-panel kollu qabel marru għal waqfa qasira ta' reklami. Il-kummenti konklusivi tiegħek ma kienx budget biex però limitat, kellimna ħafna fuq il-COVID, però ma kienx budget limitat biss għas-sitwazzjoni tal-COVID. Li xtaqt nsemmi di, fil-budget propjament ma kienx f'dal budget biss, kienet diġà semmit fil-rescue package li kien tħabbar fil-bidu tas-sajf. Investiment 400 miljun fl-industrial estates. Jien naħseb il-COVID, il-fatt li s-settur tat-turizmu kważi sparixxa minħabba l-pandemija, kważi urietna id-dipendenza tagħna fuq da settur x'impatt jista' jkollha jekk jiġrilu xi ħaġa. U naħseb hemmhekk għandna bżonn, issa t-turizmu x'inhu? It-turizmu ġibilna il-hard cash minn barra. Dak li se jkabbarlek il-ġid għax ġej minn barra. Ekwivalenti bħal dak huwa l-esportazzjoni, is-settur tal-manifattura, l-industrija. Hemm bżonn hemmhekk innattiraw aktar, inkabru aktar dak is-settur, forsi traskurajnieh fi żmien ieħor għandna bżonn niffukaw. Naħseb dawk l-400 miljun l-investiment f'daw l-industrial estates biex anki nibnu fabbriki moderni u nippruvaw nattiraw. Nimmassimizzaw l-ispazju. We need to hit the ground running. Jiġri hemmhekk jien nixtieq li l-pjanijiet kif se jitqasmu daw il-flus, x'proġetti hemm għal daw is-7 snin jitfasslu mill-ewwel ħanitilqu niġru hemmhekk. Għaliex huwa mument fejn inti trid tipprova tattira l-investiment barrani u anki Maltin forsi li jridu jkabru is-settur li diġà qegħdin fih. Biex aħna id-dipendenza li għandna fuq it-turiżmu nifirxuha ħalli jekk xi darba oħra jkollna kriżi forsi mhux bħal di, ma jista' jkollok kriżi ta' gwerra fil-viċinanzi tagħna. Għall-inqas għandek settur ieħor ta' esportazzjoni li jdaħħalek il-hard cash minn barra li jkun tajjeb u vibranti.
Ġino, li qed jgħid importanti il-fatt li d-diversifikazzjoni tal-ekonomija tagħna kien propju s-saħħa tagħna f'ċirkostanzi bħal dawn. Ekku, jekk tara l-budget l-istess, baqa jżomm dik it-trend, Kert semma il-pjan għal żoni industrijali. Fil-budget hemm ukoll referenza għal diversi proġetti infrastrutturali li l-gvern ser ikun qed jinvesti fihom. L-infrastruttura trid tilgħab parti importanti f'dan il-perjodu biex dak li ħankunu qegħdin nitilfu għal numru ta' xhur minħabba nuqqas fil-qasam tat-turiżmu minn setturi oħra b'xi mod jew ieħor irridu nimmitigaw. U s-settur tal-infrastruttura huwa wieħed li jista' jilgħab parti importanti. Għalhekk il-budget jaħseb ukoll għal numru ta' proġetti kemm Malta, kemm Għawdex u f'diversi setturi. Permezz hekk inkunu qegħdin impattu għan nuqqas tat-turiżmu. Turiżmu ser tkun sfida oħra il-qudiem. L-ewwel nelbu l-isfida tas-saħħa u mbagħad immorru għat-turiżmu jekk Alla jrid. Biss però il-budget qed jagħti tama. Dan il-budget ma qalx isma' ara xi ġranna, spiċċajna f'kantuniera, ġej id-dlam u ħanaqtaw qalbna. Jew nkella isma' jekk mhux ħejġu l-flus minn barra fajnuna maħna ħanamlu xejn. Dan il-budget qed jagħti kuraġġ il-poplu Malti wawċi li jisma' qegħdin fażi illi hija daqsxejn delikata jekk inkomplu mixin bila għal kif imxejna sissa fi ftit ta' xhur oħra ser nibdew noħorġu minn dis-sitwazzjoni il-kol flimkien. Ejjew naħdmu l-kol flimkien, naħdmu f'xulxin u nimxu l-qudiem. U naħseb illi il-budget din is-sitwazzjoni anke mill-lat ekonomiku indirizza. Naraw pajjiżi barranin, they are struggling illi jkollhom xi forma ta' budget bħalma kellna aħna. Aħna ninsabu f'sitwazzjoni biex ngħidu hekk tajba illi konna dan il-budget illi għas-sena id-dieħla qawwina b'kuraġġ illi forsi id-damdi mill-laqlajna bħala pajjiż mill-lat ta' saħħa u ma mill-lat ekonomiku fis-sena 2020 is-sena d-dieħla nqelbu l-folja, nibdew storja ġdida u forsi nerġgħu nibdew ndawru r-rota sew kif konna imdorrijin bir-rota ddur sew fl-aħħar 7 snin. Deputat Prim Ministru, kummenti tiegħek? Jiena apparti l-qasam ta' saħħa naturalment, naħseb li żed parti li għal-qalbi f'dan il-budget huwa kemm qegħdin nagħtu importanza u narfu l-importanza tal-ambjent li ngħixu fih. Ġifier dan huwa budget mimli miżuri favur l-ambjent. Semma l-plastik illi mill-ewwel ta' Jannar ħanwaffqu l-importazzjoni ta' single use plastics u sena ta' wara laqas il-beħ tiegħu ma jista' jibqa' jsir. Ir-riċiklaġġ tal-fliexkan tal-plastik bil-refund scheme li ħad tidħol fis-seħħ. Il-trasport tal-massa, l-importanza li qegħdin nagħtu li dak it-trasport tal-massa u li l-karozzija qilbu għall-użu elettriku għax inaqqas ħafna mit-tniġġis tal-arja tal-ambjent li ngħixu fih. Il-proġett li ħajġi varjat fil-ġimgħat li ġejjin li huwa x-ship to shore li jfisser li cruise liners li jitlu ġewwa l-pajjiż m'għandhomx għalfejn iħallu l-magni tagħhom mixawlin ġranet sħaħ. Waqt li jkunu fil-port? Waqt li jkunu fil-port bit-tniġġis tal-erja kollha ta' madwar il-port li huwa l-erja fejn jgħixu ħafna Maltin. U ħafna miżuri oħrajn favur l-ambjent li ifisser li qed narfu bħala gvern f'dil gżira żgħira li għandna mimlija daqstant nies illi l-kwalità ta' ħajja tagħna ma tiddependix biss minn kemm naqlaw flus li ħaġa importanti naturalment, imma anke li nkunu qegħdin ngħixu ġo ambjent kemm l-ambjent naturali u l-ambjent rurali u l-ambjent urban, ġifieri ġo l-pjazza tagħna, ambjent illi tieħu pjaċir tgħix fih. U għandna bżonn nibżgħu għalih. Il-ftit li fadlilna irridu nibżgħu għalih u fejn saret ħsara nirranġaw. U naħseb dan huwa budget li qiegħed jagħti importanza kbira, naħseb iżjed mill-budgets li niftakar jien lill-ambjent għax verament nemmnu f'kwalità ta' ħajja aħjar u l-ambjent huwa essenzjali għal dan. Grazzi ħafna Deputat Prim Ministru, grazzi Ġino, grazzi li l-Kert ukoll. Ibqgħu magħna ħammorru s-salwaqfa qasira ta' reklami meta ġew lura nkomplu niddiskutu nanalizzaw siltiet oħra mid-diskorsi li kellu l-Prim Ministru Robert Abela b'risposta replika tal-kap tal-Oppożizzjoni. Ibqgħu magħna.
taf li tista' faċilment taċċessa s-servizzi tal-arms minn fuq il-website il-ġdida? Faċli u konvenjenti. Tista' tħallas il-kontijiet tal-utilità tiegħek, tissottometti l-qarri tal-meter u taċċessa l-formuli li teħtieġ. Ifranka l-ħin u għamel il-pagamenti tiegħek permezz ta' sistema Direct Debit filwaqt li tibbenefika minn skont fuq il-ħlas. Mela irreġistra issa fuq arms.com.mt jew niżżel Arms Malta app. Curtains, blinds, sofas, dining tables, chairs, bedrooms, and more. B4 Group, Fagura and Mazda. Inti tista' tgħin biex twaqqaf l-imxija ta' COVID-19. Ilbes maskra b'mod sigur billi tagħti ħalqek, imnieħrek u geddumek. Ħsieb li taħsel idejk sew, żomm id-distanza fiżika ta' 2 metri minn ħaddieħor. Evita li tieħu bidejn filwaqt diżinfetta postijiet li tuża ta' spiss. Ħudu l-prekawzjonijiet meħtieġa u ilbsu l-maskra b'mod tajjeb u effettiv. Silvia Bazaar, Mattresses and More. 100 sena mit-twaqqif tal-Partit Laburista. Ikkommemora dan l-anniversarju importanti b'tifkira personalizzata b'messaġġ mill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela u b'setta bolol bl-armi tal-Partit Laburista tul dan iċ-ċentenarju. It-tifkira jkollha t-timbru tal-Partit Laburista bil-ġurnata li tkun inxtrat. ċemplinna fuq 21-249-900 jew nkella ibatilna email fuq segretarjat@partitlaburista.org. Nilqawkom l-ura magħna din it-tieni parti ta' dan il-programm speċjali b'analisi tal-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela. Sa din it-tant naqdu miegħi panel oħrajn ta' mistednin nilqa' magħna hawnhekk id-deputat Laburista Mirjam Dalli, nsellem Mirjam. Grazzi tal-inqat magħna. Nsellem Jonathan. Għandi mejja wkoll il-Daniel Attard, Daniel nsellimlek u anke l-Rajn Paċi li naqdu miegħi issa din it-tieni parti tal-programm. L-ewwel kummenti li xtaqt l-ewwel reazzjoni tagħkom għad-diskors tal-Prim Ministru. Rajna Prim Ministru li kien pjuttost inċiżiv, però wkoll indirizza diversi aspetti ta' kritika li ressaq il-kap tal-Oppożizzjoni nhar it-tnejn li għadda, però ta' spjegazzjoni wkoll ta' dak li huwa l-ewwel budget biex ngħidu hekk uffiċjali li ġie ppreżentat taħt l-amministrazzjoni tiegħu Mirjam. Jonathan, rajna Prim Ministru enerġetiku li fid-diskors tiegħu indirizza l-issues li jiltaqgħu magħhom in-nies. Jiġifieri jiena meta smajt id-diskors tal-Prim Ministru kien diskors ta' Prim Ministru li qiegħed jiltaqa' man-nies, li qed jisma' n-nies, li qiegħed iwassal it-tħassib tan-nies fl-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna m'aktar minn hekk li jindirizza dak it-tħassib anke permezz tal-miżuri li kien fih dan il-budget. Apparti d-diskors tal-Prim Ministru, għaliex id-diskors tal-Prim Ministru il-lejla kien tkomplija ta' dak li rajna u smajna il-ġimgħa li għaddiet meta ġie ppreżentat dan il-budget. Budget li qed isir fi żmien ta' pandemija imma li qed jagħti ħafna lil poplu Malti Wawċi. U l-familji fid-dar tagħhom fl-aħħar mill-aħħar jinteresshom il-livell tal-għejxin tagħhom. X'differenza nkunu qegħdin nagħmlu fil-ħajja ta' kull wieħed waħda minnhom. Qegħdin jirrealizzaw, ġifieri il-familji li nitkellem magħhom jiena mhumiex maqtugħin mir-realtà tal-pandemija u qed ngħid għax meta tisma' lill-esponenti tal-Partit Nazzjonalista bħal donhom jitkellmu qisu f'vakum, qisu hemm barra m'hemmx din il-pandemija għaddejja. Il-familji tagħna jafu li hemm pandemija li qiegħda tolqot lil ħafna u ħafna nies, qed tolqot lil ħafna nies mill-aspett ta' saħħa, qed tolqot l-art lill-anzjani u lil dawk li huma l-aktar vulnerabbli, però qed tolqot lil familji b'mod partikolari dawk li l-impik tagħhom
huwa fost l-aktar mill-quta. U n-nies dan jirrealizzawh l-istess kif qed jirrealizzawh dawk li huma involuti fin-negozju. Sa dalodu stess jiena kelli laqa anki ma' rappreżentanti tal-stabilimenti tal-catering li qegħdin jaħdmu direttament fil-qasam tal-catering huma fost l-arm il-quta. Huma wkoll jirrealizzaw li hemm il-ħtieġa ta' bilanċ li jrid jintlaħaq bejn il-saħħa tan-nies li hija priorità assoluta ma fl-istess ħin il-livell tal-għejxin ta' kull wieħed waħda minnha. Għaliex irridu naċċertaw ruħna li ikonna wkoll livell ta' għejxin tajjeb. U fid-diskors tal-lejla rajt Prim Ministru li dak il-bilanċ huwa f'moħħu l-ħin kollu u li bil-miżuri li jippreżenta f'dan il-budget flimkien mal-komprament tal-Gvern qiegħed jara li jindirizza propju dak il-bilanċ. Daniel? Jonathan, jiena l-lejla jekk xejn rajt distinzjoni. Distinzjoni li biraħ smajna l-kap tal-oppożizzjoni illi der skomdu għall-aħħar, der illi huwa mpoġġi hemmhekk misluf tista' tgħid m'għandux garanzija li se jwassal aktar minn ta' qablu għaliex qiegħed hemmhekk anke b'teddida u Prim Ministru l-lejla sod determinat pożittiv illi wera li għandu kontroll sħiħ tal-pajjiż f'idejh u jaf fejn sejjer, mhux biss għandu l-kontroll illum, mhux biss jaf fejn sejjer 6 xhur oħra, imma għandu viżjoni għal 10 snin li ġejjin Prim Ministru enerġetiku li jispira l-fiduċja tagħna żgħażagħ daqskemm jispira l-fiduċja tal-anzjani. Għaliex Robert Abela u bil-gvern li qed imexxi Robert Abela, l-anzjani, żgħażagħ, l-istudenti għandhom isserħan il-moħħ. Naħseb f'dan il-perjodu dik hija l-iktar element importanti, isserħan il-moħħ. Prim Ministru illi f'diskors sħiħ, diskors eċċezzjonali, u rrid nirremarka illi fil-verità dan kien ukoll l-ewwel diskors ta' budget tal-Prim Ministru. Ġifieri kien hemm inqal nisma' tuħ ċans il-Bernard Grech, tuħ ċans. Mela le hemm anke mhux il-Prim Ministru mhux ukoll kellu llum l-ewwel diskors tiegħu ta' budget u l-prestazzjoni tiegħu kienet waħda eċċezzjonali, pożittiv u fl-ebda ħin ma jitajjar, ottimist, kalm, seren, jipprovaw jipprovokaw, jipprovaw jinterroppu, imma jibqa' seren u kalm kif drajnieh illum il-ġurnata tal-Prim Ministru tagħna li jimlina b'kuraġġ illi mhux biss għandna mexxej b'saħħtu, iżda tħares madwaru jiena ħares ħdejja u nawgura issa anke l-Mirjam Dalli illi oġoba tiġi sservi lil pajjiż minn Malta. U allura l-kuraġġ mhux biss il-Prim Ministru illi huwa sod li għandu viżjoni, imma bit-tim kollu illi huwa mdowwar bih il-Prim Ministru li huwa tim maqut illi għandu għal qalbu tassew il-Malta. Kif qed jgħid Daniel anke fil-delivery biex ngħidu hekk tal-Prim Ministru f'din l-ewwel okkażjoni li kellu bħala risposta f'dan il-proċess tal-proċess tal-budget. Naħseb jiena rnexxielu ma jgħax tentazzjoni li jintefa' biss biex ngħidu hekk jindirizza il-diskors tal-kap tal-oppożizzjoni, ma kien l-lum li fil-fema personali tiegħi kien ukoll messaġġ ta' viżjoni fejn jrid jieħu l-pajjiż il-Prim Ministru. Ekku, Jonathan, min m'għandux viżjoni l-aħjar tattika tiegħu tkun li tipprovoka. L-iktar ħaġa naturali meta tiġi provokat hija li tirreaġixxi b'tali mod illi taqal dik il-provokazzjoni. Bernard Grech il-bieraħ hekk prova jagħmel għaliex. Għaliex jekk inti tasar id-diskors tiegħu, mid-diskors tiegħu ma joħroġ assolutament xejn. Jiġifieri fil-kampanja tiegħu Bernard Grech kien mimli buzzwords, mimli klim sexy, però lil minn dak kollu meta tasar ftit wieħed seta' jasar. Issa li kellu din l-opportunità li propju joffri l-viżjoni tiegħu, jiddispjaċini ngħid illi dak it-test fallih mill-ewwel. Il-lejla naħseb Jonathan, il-poplu Malti Wawċi jista' jorqod moħħu mistrieħ illi fit-tmun tal-pajjiż hemm persuna li mhux biss għandha viżjoni, imma li tħoss il-polz tal-poplu. U naħseb dik hija xi ħaġa kruċjali fi kwalunkwe mexxej, ġifieri mhux qed ngħid f'Robert Abela, imma fi kwalunkwe mexxej dinji. Ġifieri meta inti tara id-diskors u tanalizza satej diskors tal-Prim Ministru, naħseb l-iktar ħaġa li verament tissimbolika lill-Prim Ministru hija magħna ta' fejn jgħid. Fri hawnhekk għandna lil xi ħadd illi qed imexxi lil dan il-pajjiż fl-iktar żmien turbulenti illi qattex dan il-pajjiż, però fl-istess waqt qed jirnexxielu jispira fil-poplu tiegħu, fil-poplu li huwa qed imexxi din il-fiduċja, dan il-kuraġġ biex iva minkejja li għaddejjin minn forsi żminijiet daqsxejn challenging, mhux diffiċli ħanejdlhom challenging. Illi inti għandek il xi ħadd li
l-interessi tiegħek xorta taħarisomlok. U naħseb l-iktar ħaġa li laqtitni mis-satej diskors hija propju dik, m'għandna taf fejn jgħid. Ma jistax jgħidha minn adoqqas jaf fejn jgħatu stess, adoqqas fem fejn sapruħu few poġġewh. Aħseb wara kemm jista' jispira b'xi mod xi forma ta' fiduċja fil-poplu Malti wawċi jew xi forma ta' serħan il-moħħ f'min attwalment suppost joffrilu dik il-fiduċja xejn. Il-diskors tal-kap tal-oppożizzjoni wkoll kien ikkaratterizzat matul il-jum tal-bieraħ minn numru ta' inkonsistenzi u li tkellem fuqhom ukoll il-Prim Ministru Robert Abela. Ħansegwu din is-silta 7.5 biex imbagħad ukoll ikunu nistgħu nikkummentaw. Il-vouchers. Skema li injettat fl-ekonomija tagħna li ġenerat konsum ta' 40,000 turist. Dak li kienet l-iskema tal-vouchers. U x'qalulna l-bieraħ fuq l-iskema tal-vouchers. Għax verament kultant titnixxef b'dak li tibda tisma'. Għalilna pala il-vouchers kienu biex tbatta l-ilma mid-dajsa. Hekk għalilna li kienu l-vouchers. Issa dima kitbuwulux fid-diskors, għax rajt id-diskors miktub. Dima kien iċċem. Żieda għax-xaqa. Għaliex imbagħad ftit wara qal noħorġu skema addizzjonali ta' vouchers. Hekk għalilna l-bieraħ. Mela filli pala biex tbatta l-ilma mid-dajsa, fil-paragrafu ta' wara qal noħorġu skema addizzjonali ta' vouchers. Di l-inkonsistenza. Di. Tafu li jekk għattu l-bieraħ. Tafu. Dak. Dik hija l-oppożizzjoni li suppost hija l-alternattiva għal dan il-gvern. Mirjam, l-ilim mill-kwistjoni tal-vouchers, għandna sitwazzjoni fejn il-gvern f'dawn id-9 xhur li għaddew ħareġ b'diversi inizjattivi u miżuri li b'xi mod jew ieħor intlaqgħu tajjeb il-imsieħba soċjali. U għandna sitwazzjoni minnaħa l-oħra l-oppożizzjoni insa momentarjament il-mod kif iddeskriva lill-imsieħba soċjali. Però ma jitlifx okkażjoni biex jipprova jiskredita l-gvern anke b'mod inkonsistenti bħal da fuq skema tal-vouchers. Għanna oppożizzjoni li hija iżolata fil-kritika tagħha u da mhux qed ngħidu jiena biss qalu wkoll l-editorjal riċenti tal-ġurnal The Malta Independent. Jiġifieri kellek korpi kostitwiti wieħed wara l-ieħor jitkellmu b'mod pożittiv dwar kif dan il-budget qiegħed jindirizza l-ħtiġijiet li għandna llum il-ġurnata. Ma mbagħad ikollok l-oppożizzjoni li mill-kummenti kollha tal-korpi kostitwiti taqbadlek sentenza li tkun negattiva u tipprova tonfoħ dik biss. Jew ikollok saħansitra lil kap tal-oppożizzjoni li kważi jipprova jitkellem b'mod negattiv dwar il-korpi kostitwiti, anki bi statements li jisom il-korpi kostitwiti tfal li tihom xi ġugarell u joqogħdu jifirħu. Jiena konvinta li l-korpi kostitwiti mhux hekk. Il-korpi kostitwiti anzi kull meta tkellimt magħhom kellhom kliem pożittiv ta' kemm qed ikollhom diskussjonijiet ma' dan il-gvern u li dan il-gvern qiegħed jaraf il-ħtiġijiet li għandhom bżonn bħalissa. Il-Prim Ministru Robert Abela f'dak il-kumment semma kontradizzjoni waħda mid-diskors tal-kap tal-oppożizzjoni Bernard Grek il-bieraħ. U nixtieq nifoka fuq dawn il-vouchers għaliex l-oppożizzjoni sa qaqqas iċerta jekk trix tfaħħarhom jew le dawn il-vouchers u smajna rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista jippruvaw anki jirredikolaw l-idea tal-vouchers. Dawn il-vouchers li għal ħafna u ħafna stabbilimenti f'pajjiżna ewlen infosthom stabbilimenti tal-ikel imma anki min għandu ħanut li joffri servizzi u ħwienet tar-retail għenu ħafna. Smajna il-kummenti ta' owners ta' restoranti u anke ta' ħwienet jgħidu kif dawn il-vouchers literalment salvawhom. Għaliex bħalissa għandna ħafna sidin tal-ħwienet li laqqas biss qegħdin iħarsu lejn il-profit, Jonathan, qegħdin iħarsu kif jistgħu jsalvaw. U dawn il-vouchers kienu verament is-salvazzjoni tagħhom. Kenna gvern li ra li huma dawk il-miżuri li jistgħu jgħinu lil min ħaddem, għaliex inti meta tajn lil min ħaddem qed tajn lil ħaddem ukoll. Insemmi pereżempju l-wage supplement. Naf li hemm anke diskussjonijiet biex anki dan il-wage supplement ikompli iżom l-impjegi ta' ħafna u ħafna iktar ħaddiema b'mod partikolari dawk li huma fis-setturi l-aktar milquta. Dawn huma l-miżuri li għandu bżonn il-poplu bħalissa u n-nies jafu jagħmlu d-differenza għaliex dak li ġara fl-2008 u mbagħad il-budget tal-2009 niftakruh. U jiena nixtieq li nagħmel ftit paraguni għaliex in-nies illum il-ġurnata irċivew il-vouchers tal-100 euro għal darba 2
għaliex se jerġgħu jirċivu dawn il-vouchers. In-nies jiftakru li fl-2009 Gvern Nazzjonalista kien tom voucher għal 4 bozzozz. In-nies illum il-ġurnata jafu li dan il-gvern jekk wedhom traħħis fl-income tax ħajtijulhom. Fl-2009 Gvern Nazzjonalista kien wieħed it-traħħis fl-income tax imma mbagħad mar qudiem il-poplu għallhom jiddispjaċini ma nistax intijulkom għalissa. Zieda fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Illum il-ġurnata nafu li l-kontijiet ta' dawlu l-ilma huma fost l-orħos li kellna fl-aħħar snin meta komparat ma' dak ta' Gvern Nazzjonalista u ser jerġgħu jorħsu għal qasam kummerċjali. Gvern Nazzjonalista kien olla l-fuel. Dan il-gvern f'Ġunju ta' din is-sena raħħas il-fuel u ejja ma ninsewx l-anzjani. L-anzjani taħt Gvern Nazzjonalista damu mill-1987 sas-sena 2008 bi gvern jaddihom biżmien għaliex lanqas biss kienet jom iż-żieda sħiħa tal-għoli tal-ħajja. Illum ir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista dik jippruvaw inassuwilna. Imma l-anzjani jiftakru 21 sena sħaħ bi gvern jaddihom biżmien biex ma jtihom żieda sħiħa tal-għoli tal-ħajja. Ara llum gvern laburista lill-anzjani mhux talli itihom iż-żieda tal-għoli tal-ħajja, talli anki iżid il-pensjonijiet sena wara l-oħra. U n-nies id-differenza jien konvinta li jafu jagħmluha. ċertament, minn semmejt il-ħaddiema u l-għanuna nilataw il-ħaddiema f'din is-sitwazzjoni tal-COVID-19, il-ħaddiem ċertament kien parti ċentrali mill-intervent li għamel il-Prim Ministru llum fil-Parlament. Insegwu silta numru 7 biex imbagħad inkomplu nikkummentaw. Il-partit ta' ħaddiema, Sur President, ma jista' qatt ikun kontra min ħaddem. U staħjar. Mill-bank ta' kap tal-oppożizzjoni, mill-kariga ta' kap tal-oppożizzjoni, il-ħabib tiegħi, qed jirredikola lill-imsieħba soċjali, lil sħabna tal-MCSD u oħrajn, għax qal daw qed ifaħru l-budget. Għax bħat-tfal riedu logħba tal-futbol tal-kompjuter qal ta' Elhom Edward u qed ifaħru l-budget. Daniel, rajna mek l-intervent tal-Prim Ministru tkellem ukoll fuq situazzjoni relatata ma' relazzjoni tajba li għandu l-Gvern mal-imsieħba soċjali, però tkellem ukoll dwar l-għajnuna li tal-ħaddiem. Li fl-aħħar mill-aħħar il-Partit Laburista u l-Partit tal-ħaddiem. Smajt il-Bernard Grek jitkellem fuq budget tal-virtual reality. Ħankun sinċir jien fimtu. Għaliex huwa ċar li Bernard Grek u l-Partit Nazzjonalista qed jgħixu f'dinja oħra. U mela allura meta jgħidu budget ta' virtual reality, wieħed tihom raġun. Fuq il-vouchers ikolli ngħid ukoll. Forsi kieku irnexxilhom jiftħu l-kafeterja, kienu jidaħlu xi ħaġa minnhom ukoll, imma laqqas il-kafeterja tagħhom stess ma fetħu. U allura hawnhekk id-distinzjoni wkoll. Kif jista' il-poplu jafda lill-Partit Nazzjonalista illi qasu kapaċi jmexxi d-dar tiegħu, qasu kapaċi jħossib il-finanzi tiegħu, aħseb wara kemm se jħossib il-finanzi tal-pajjiż. Bernard Grek illi semma il-pensjonijiet, jiprofaw jitfa' dubju dan huwa gvern illi kif qalet tajjeb Mirjam il-pensjonijiet żiedhom għal 6 darbit infila. Kritika il-gvern fuq il-qasam tal-edukazzjoni l-istudenti. Dan huwa gvern illi l-istipendji mhux tal-li żiedhom, tal-li tagħhom għal min jirrepeti, tagħhom it-trasport b'xejn. Dan huwa gvern illi l-anzjani kompla jżid il-mediċini tagħhom li huma b'xejn fuq il-formularju. Dan huwa gvern illi kompla isaħħaħ id-drittijiet ċivili. Il-ħaddiema Tom jum ieħor lif. U dana mhux l-ewwel wieħed, dana t-tielet jew ir-raba' wieħed għax issa sinċerament tfixkil ta' x'wasalna biex nroddu l-jiem kollha illi gvernijiet nazzjonalista serqu lil ħaddiema. Dan huwa gvern allura illi wasaqih mal-art, illi jisma', illi jiddeċiedi. Għaliex inti semmejt l-imsieħba soċjali, il-gvern permezz anke tal-Ministri tiegħu fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali jiddiskuti kull xahar u anki iktar ma' l-imsieħba soċjali ma' rappreżentanti tas-soċjetà kollha. Fl-aħħar mill-aħħar mhux dejjem ħataqbel, imma kemm importanti illi jkollok gvern, illi jkollok Prim Ministru, illi jiddeċiedi Prim Ministru sod illi jaf fejn irid jieħu l-pajjiż. Prim Ministru illi llum ta' l-viżjoni ċara tiegħu fejn irid jieħu dan il-pajjiż. Il-gvern ukoll faċċa kritika fuq l-ambjent, pereżempju, fuq il-kredenzjali tiegħu tal-ambjent. Għandna gvern illi kommetta illi se jelimina għal kollox il-plastik li jintuża darba biss. Dan huwa impenn ċar u b'saħħtu ta' gvern illi huwa favur l-ambjent. L-istess gvern illi għata l-iktar żejt li jniġġes.
l-istess gvern illi qed inaqqas il-konġestjoni fit-toroq. Għaliex l-ambjent bir-rispett kollu issa jiġri mhux dak illi jidher fuq Facebook biss, mhux ir-ritratti li ntallaw fuq Facebook, mhux is-siġra waħda li nħawlu li hija importanti ħafna. Imma l-ambjent huwa element komprensiv illi dan il-gvern qed jaħdem fuqu, bħalma ħadmet fuq ukoll insemmi il-Mirjam Dalli fil-Parlament Ewropew li tista' żgur tiftaħ iktar fuq dan is-suġġett, dan huwa gvern illi qed jinbutta ħafna f'dan il-qasam tant importanti. Id-differenzja ċara, Jonathan, ġifieri llum il-ġurnata rajna d-diskors tal-Prim Ministru, il-bieraħ rajna l-Bernard Grek fil-fema tiegħi huwa ċar min għandu l-interess tal-pajjiż u mhux biss l-interess u min hu kapaċi jmexxi dan il-pajjiż il qudiem. Rajn semmew diversi miżuri, Mirjam u kif ukoll Daniel, però l-oppożizzjoni ddeskrivet il-budget bħala budget tal-copy and paste. Ma nafx x'inhu ħsibijiet tiegħek meta tara sitwazzjoni ta' numru konsiderevoli ta' miżuri u inċentivi li uħod minnhom fil-fema tiegħu ma pjuttost innovattiva ngħidu hekk. U kemm ħabba David Aġus. Eżattament, semma l-copy and paste. Fernezija tagħtu kif semma l-copy and paste. Jiena niskanta, Jonathan, onestament niskanta, għaliex wieħed jifhem illi inti ma tistax taqbel, però hemm ċertu elementi fil-budget illi ma tistax tikritikom. Punto basta, ġifieri jista' jkollok ideoloġiji politiċi kompletament opposti. Però meta inti tara budget illi fih ma ntesa ħadd. Mbagħad bil-wiġvili, għax hekk ngħidilha jien bil-wiġvili tiġi tgħid tal-copy and paste. Tal-copy and paste meta inti għandek setturi fis-soċjetà tagħna li għal żmien twil taħt amministrazzjoni nazzjonalista intesew ġew emarġinati illum il-ġurnata jissemmew b'tant prominenza. Copy and paste meta inti għandek miżuri tajbin, copy and paste għax nużaw miżuri tajbin u dejjem inġeddu fuqhom, għalhekk copy and paste jiena jiddispjaċini ħafna, però meta nara dan it-tip ta' diskors illi huwa dan it-tip ta' diskors ilna nisimgħuh għal żmien twil minn mexxejja tal-Partit Nazzjonalista diversi. Jiġifieri dan kien diskors illi jiena l-aħħar darba kont qiegħed inqallef ftit fuq il-medja soċjali u kombinazzjoni tela anka diskors antik ta' Simon Busuttil, preċiżament l-istess ħaġa. Jiġifieri jiena jiddispjaċina ħafna li nara din it-tip ta' attitudni mill-oppożizzjoni. Jien naħseb ġo dan il-pajjiż huwa kruċjali illi jkollna oppożizzjoni li verament tiffunzjona. Huwa kruċjali mhux biss għall-Partit Nazzjonalista, mhux biss għall-Partit Laburista li fil-Gvern li tajjeb li jkollu wkoll element ta' checks and balances, però huwa kruċjali biex in-nies verament ikollhom għażla minn xiex jagħmlu. Jiġifieri aħna din hawnhekk nikkummentaw fuq il-budget u fuq il-miżuri, però dan juri wkoll element ta' djufija fit-tmexxija. Jiġifieri meta inti tagħmel jiena l-Bernard Grek inħobb insegwi dak illi jkun qed jitkellem dwaru. Sfortunatament, meta nsegwih ħafna paraguni, ħafna stejjer simplifikati, però at the end of it, meta jispiċċhom, tgħid ma fejn irid iwassal. U l-bieraħ meta inti tara d-diskors tiegħu u dan l-element insidjus illi jisma' aħna hawnhekk copy and paste, intom qed tagħmlu xejn tajjeb, intom kollox ħażin, hija s-santa Matta. Possibbli imma possibbli tina tal-inqas proposta. Jiena llum kont qed indur ftit il-ġurnali wkoll. U meta inti tara daw is-sintesi li għamlu tad-diskors ta' Bernard Grek, effettivament bil-kemm għad 5 proposti ta'. Jiġifieri u meta tara l-proposti x'inhuma uħud minnhom bir-rispett kollu huma ġeneriċi ħafna b'tali mod illi hemmhekk ukoll tara kemm l-oppożizzjoni m'għandha viżjoni ta' xejn. U allura naħseb kummenti bħal copy and paste li għamilt referenza inti għaliha wkoll Jonathan naħseb anke n-nies. In-nies meta tkun qed tevalwa id-diskorsi tal-kap tal-oppożizzjoni u koll id-diskors tal-Prim Ministru, naħseb in-nies wieħed ħadd tasal għal konklużjoni ta' min verament għandu viżjoni għal dan il-pajjiż. U naħseb dawn iż-żewġ diskorsi tal-budget li kienu l-ewwel kemm għall-Prim Ministru Roberta Beħla u kif ukoll għall-kap tal-oppożizzjoni naħseb kif tispiċċa tarhom tinduna li minkejja li kienu l-ewwel għatnej li huma hemm baħar jaqsam u ġifieri differenza enormi bejn iż-żewġ mexxejja u ż-żewġ kapijiet. Mirjam, l-pożizzjoni tal-oppożizzjoni kien hemm
fil-budget u kien hemm ukoll minn għamel dawn l-osservazzjonijiet il-fatt li l-budget imur lil hemm is-sitwazzjoni tal-COVID u għandu ċertu miżuri u inizjattivi li huma pjuttost ħarsu il-qudiem u fit-tul. Semmit qabel ma bdilna l-panel hawnhekk il-budget li hemm fuq il-żoni industrijali ta' pajjiżna, semma minn għandin ukoll l-aspett ambjentali li wieħed kien jistenna li f'ċirkostanzi ta' sfida bħal daw forsi ngħata ftit il-ġemp imma pjuttost rajna mhux biss viżjoni ma rajna wkoll vot pjuttost b'saħħtu finanzjarjament. Jiġifieri huwa budget ukoll ta' viżjoni f'ċertu oqsma. Huwa budget, jiena lek fil-biduet, huwa budget li sar fi żmien ta' pandemija, però mhuwiex budget tal-pandemija, għaliex budget tal-pandemija se jkun qed jindirizzalek biss l-immedjat. Dan huwa budget li jindirizza l-immedjat, però kif qed tajjeb int għandu wkoll viżjoni futura. Issa din l-Oppożizzjoni Nazzjonalista dejqithom u qed jippruvaw jagħtu l-impressjoni li dan il-budget mu qed joffri l-ebda tip ta' viżjoni. Però kif qed tajt int, pereżempju jekk nitkellmu dwar il-qasam industrijali, qegħdin nitkellmu dwar investiment ta' xejn inqas minn 450 miljun euro li jfisser li dan il-pajjiż qed jipprepara ukoll biex ikollna settur industrijali b'saħħtu li ħares ukoll lejn l-impjiegi ta' għada pitada. Semmejtu il-qasam ambjentali. Illum il-Prim Ministru Robert Abela semma ħafna l-Green Deal. Il-Green Deal hija il-proposta li qed tressaq il-qudiem l-Unjoni Ewropea fejn tabbina fl-imkien il-qasam ambjentali ma dak ekonomiku u dak industrijali u hemmhekk fejn il-pajjiż irid imur. Dan huwa gvern li għall-ewwel darba jiena smajt il-Gvern Malti jgħid li għandu il-mira li imur għal dekarbonizzazzjoni tal-ekonomija tagħna sas-sena 2050. L-2050 forsi jkun hemm min jgħidlek u min jaf meta jasal. L-2050 qegħdin litteralment wara l-bib għaliex biex naslu għal dak il-punt irridu nippreparaw propju minn issa. U hemmhekk fejn tara l-viżjoni, però tara l-viżjoni wkoll Jonathan hawnhekk ħanallaċċja mal-mistoqsija li għamilt qabel. Dal-famużi copy and paste, qalu li huwa budget irriċiklat, bdew jgħidu li huwa gvern għajjien. Gvern għajjien ma jagħmilx dawn il-miżuri u ma jaħdimx b'dan il-pass kif qegħdin naraw dan il-gvern jaħdem. Daniel semma il-kafetterja, jiena niftakar u inti tiftakar ukoll. Proġetti li kienu jiġu mħabbra u jdumu xi 15-il sena biex jitlestew. Jiena ngħid saqsi lin-nies li qegħdin jgħaddu mill-proġetti infrastrutturali li litteralment jinbidlu mill-lum għall-għada. Saqsi lill-ġenituri li t-tfal tagħhom qegħdin imorru fi skejjel ġodda u skejjel irranġati. Saqsi lil dawk li qegħdin jużaw bereċ ġodda kemm dan huwa gvern għajjien u r-risposta itu għan-nies għaliex għandek gvern li għandu l-enerġija, gvern li qiegħed jindirizza l-issues li għandna llum il-ġurnata, però gvern li qiegħed jillanċja wkoll il-viżjoni tiegħu għas-snin li ġejjin. Il-Prim Ministru Robert Abela llum beda jitkellem fuq viżjoni għall-10 snin li ġejjin. U jiena konvinta li issa fil-ġranet li ġejjin fil-Parlament ser ikollna wkoll iċ-ċans biex nespandu ħafna iktar dwar dik il-viżjoni u dwar fejn irridu mmorru fis-snin li ġejjin fl-oqsma kollha differenti li dan il-budget jitkellem dwarhom. Semmit dan il-punt Mirjam, però din kien punt ukoll li ftit li xejn wieħed jiftihem il-fatt li aħjar li l-gvern għajjien f'sitwazzjoni fejn dan il-gvern mod konsistenti, però partikolarment f'sitwazzjoni bla preċedenti li għaddejna minna fl-aħħar 9 xhur ma waqafx jaħdem inkluż b'inizjattivi illi forsi distingwejna ruħna bihom bħala pajjiż irridu ngħidu fosthom ma nsemmu xejn sitwazzjoni tal-vouchers. Gvern għajjien meta kellek Prim Ministru Robert Abela illi daħal u kellu biex ngħidlek mamudija tan-nar, ma waqafx jaħdem, ma waqafx isaħħaħ il-fiduċja tan-nies, ma waqafx jagħtina kuraġġ illi il-pandemija mhux biss se tgħaddi, imma se noħorġu aktar b'saħħitna. Gvern għajjien meta mhux biss qed jagħmel ġid f'Malta, imma dak il-ġid qed ikun rifless u qed ikun apprezzat anki internazzjonalment. Gvern għajjien meta wettaq riforma wara l-oħra fil-qasam tal-ġustizzja, fil-qasam tas-salta ta' dritt fl-ewwel xhur, anzi ġimgħat ta' Robert Abela. Gvern għajjien meta xpruna s-suq tax-xogħol biex Malta mhux talli ma ntilfux impjiegi, tal-li Malta kien wieħed mill-ftit pajjiżi, jekk mhux l-unika, illi l-impjiegi żdiedu f'ċertu perjodi. Gvern għajjien meta għandek is-suq tal-proprjetà fi żmien tal-pandemija li f'ċertu pajjiżi oħrajn irrenjat l-inċertezza għax ma kellhomx Prim Ministru, għax ma kellhomx gvern sod, illi f'Malta s-suq tal-proprjetà waqt iż-żmien tal-pandemija kompla jmur il-qoddim.
Gvernajjen allura meta il-nies għandhom il-fiduċja illi jinvestu, jħarsu l-qoddim, illi għandek kif semmejtu qabel investiment bla preċedent fiż-żoni industrijali li tiħares fit-tul, allura dan żgur mhux gvernajjen, anzi huwa gvern illi qed jipprepara bil-lest għal meta isaffar is-suffara ekonomika, ġifieri meta d-dinja timxu l-qoddim il-pandemija meta jasal il-vaċċin. Ħadd ieħor għadu qasbesijiet fid-dressing room, għadhom qed iduru bil-bass qed jipprovaw jiġbru il-plejers. Aħna għall-kuntrarju, il-Gvern il-Partit Laburista għandna tim b'saħħtu, it-tim qiegħed lest fid-dressing room biex kif iddoq is-suffara, kif issaffar is-suffara, noħorġu fil-pitch, nilagħbu u niskurjaw. Dik hija differenza, dik hija distinzjoni, aħna lesti. Aħna għandna Prim Ministru mexxej li huwa lest illi jmexxi lil dan il-pajjiż il-qudiem illi nimxu vera b'saħħitna l-qudiem. Ryan, spikkaw kol is-sens ta' gburija tal-Prim Ministru, għan isigbaw silt oħra mid-diskors tiegħu. Nsegwu it-tieni silta tal-Prim Ministru mbagħad anke nitkellmu dwar dan l-aspett. U ftit tal-jemilu, Sur President, iltqajt ma' negozjant tradizzjonalment dejjem ivvota lill-Partit Nazzjonalista u għalli frażi li vera laqtitni. Għalli dawn, għalikom, qed jitfgħu il-melħ fil-ħamrija tagħna. U verament fi sentenza waħda għaxxar dak li qegħdin tagħmlu intom bħalissa. Kieku intom kontu kapaċi tagħmlu ġid, daqskemm intom kapaċi tagħmlu ħsara, ħadd ma jniżżilkom il-gvern. Sur President! Sur President, jien gburi li jien Malti, gburi b'Malta tiegħi. Gburi b'Malta tagħna. U Sur Kap tal-Oppożizzjoni jekk il-ħadd ma kellekx okkażjoni tisma' dak li qed ħanarġa' nirrepeti. Meta jien insifer ngħidilhom jiena Bela minn Malta. Ryan. Naħseb illum, Jonathan, in-nies rad verament xi sarraf Robert Abela Prim Ministru. Min kemm ilu li ġie elett Prim Ministru ta' dan il-pajjiż, Robert Abela dejjem kien konsistenti ħafna fi kliemu f'diskorsu fejn qal isma' jiena jiġri x'jiġri Malta barra ikun fejn ikun jien ser niddefendi isem pajjiżi. U dik hija weda li jagħmel fil-bidu bl-istess mod li jagħmel weda li se jkun hemm għaż-żgħir, għall-fqir u l-batut u li sallum il-ġurnata għadu ma bbekjax daqshekk minna. Għaliex kull fejn mar anke meta forsi kien hemm forzi li huma ngħidu hekk iktar b'saħħithom minna, baqa' sod, baqa' determinat and he drove his message across. U dik hija xi ħaġa importanti ħafna fil-mexxejja tad-dinja u speċjalment f'mexxej bħal pajjiż bħal ma huwa Malta. Jiena nieħu pjaċir li meta imur barra, il-Prim Ministru dejjem jitkellem b'element ta' gburija. Però meta jiġi lura Malta mbagħad dak l-element ta' gburija jitrasforma f'ħidma ma taqta' xejn biex ir-rivoluzzjoni jew il-bidliet li jrid jagħmilhom ikunu diffiċli kemm ikunu diffiċli. U naħseb meta ngħadda ħanallaċċja ftit ma li qalu hawnhekk Daniel ma li qalet Miriam u anke li semmejt inti tal-gvernajjien, naħseb jekk hemm kelma illi żgur ma tiddiskrivix li l-Prim Ministru f'dawn l-10 xhur ħidma illi għamel, żgur ma tkunx għajjien. Għaliex allura jekk il-gvern huwa għajjien, l-oppożizzjoni hibernation qiegħda, rieqda, ma nafx. Żgur mhux imqajma. Jiġifieri u meta inti tara il-ħidma li qed jagħmel il-Prim Ministru flimkien mat-tib tiegħu hawnhekk hawn Miriam ukoll ninsellmilha, nirringrazzjata li ġiet propju hawnhekk biex tkompli taħdem favur pajjiża bl-istess mod li għamlet fil-fora Ewropej. U dan huwa kruċjali, ġifieri il-Prim Ministru huwa importanti li jagħti id-direzzjoni, però l-Prim Ministru għandu bżonn ukoll it-tim, dak it-tim huwa maqut, dak it-tim huwa wieħed li għandu abbiltajiet differenti, huwa kompetentissimu u naħseb meta taqqad dan kollu flimkien il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela qed jagħmel ġieħ kbir lil pajjiżna u jawgura tajjeb ħafna għal ħidma futura u naħseb bil-Prim Ministru u bit-tim kompetenti tal-Kabinett u anke tal-membri parlamentari naħseb hemm ħafna sabiħ x'jistennina għal dan il-pajjiż
u hemm ħafna sabiħ x'jitgawda minna bħala Maltin u Awċin. Mirjam, qed nitkellmu fuq il-ħsara li konsistentament il-Partit Nazzjonalista jipprova jagħmel lil pajjiżna. Inti meta kont il-Parlament Ewropew sa ftit ġranet ilu kont tassisti direttament għal din is-sitwazzjoni li tiżvolġi quddiem għajnejk partikolarment mill-esponenti tal-Partit Nazzjonalista. U tifhem is-sentiment sa ċertu punt ta' rabja tal-Prim Ministru għal dal-atteġġament tal-Oppożizzjoni. Jina għext rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista li ma jiddejqux fil-Parlament Ewropew jgħidu li jistħu, ġifieri jiena niftakar speeches li saru fil-Parlament Ewropew mir rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista jgħidu li kważi jistħu li huma Maltin. Il-bieraħ stess sejja ma ninsewx ta' il-kap tal-Oppożizzjoni ħim minnhom beda sejjer tistħiju. Issa jekk ħarbitlu xi le ma nafx imma ma ddejjaqx jgħid li jistħi, ġifieri dan meta beda jgħidilna li meta jmur barra l-pajjiż jgħidilhom li jiġi mill-Greċja of all places għażel pajjiż li anki ekonomikament u kif inhu ma ddejjaqx jgħidha imma qar minn hekk mhux qed jiddejjaq jirrepetija għalkemm biklim differenti, ġifieri bieraħ fid-diskors li qara at one point ipprova jgħid li hu gburi bil-Maltin u l-Awċin imma ħin minnhom ħarbitlu weħel li jistħi li huwa Malti u jiena qatt ma jista' jkolli fiduċja f'min jistħi li hu Malti għaliex jiena rrid li min imexxini u min imexxi dan il-pajjiż ikun gburi b'pajjiżna. Inti tista' tmexxi lil pajjiżek biss jekk tkun temmen fil-kwalitajiet u fl-abiltajiet tal-Maltin u l-Awċin. Jekk inti temmen li l-Maltin u l-Awċin verament huma nies biżla. Jiena nemmen 100% fl-abiltajiet tal-Maltin u l-Awċin. Naf li l-Maltin u l-Awċin huma nies biżla li kull meta kellna sfida kif għandna sfida bħalissa jaħdmu u kapaċi huma qudiem dik l-isfida biex il-pajjiżna iqajmuh fuq saqajh. Huma dawk il-Maltin u l-Awċin li jagħmlu id-differenza u li dan il-pajjiż ser jgħinuh propju f'dan iż-żmien u huwa dan il-partit li għandu fiduċja fl-abiltajiet tal-Maltin u l-Awċin. Aħna dejjem hemminna li l-Maltin u l-Awċin huma kapaċi li flimkien noffru l-aħjar lil pajjiżna. U jiena nemmen aktar minn qatt qabel li f'dan iż-żminijiet il-familji tagħna għandhom bżonn il-kuraġġ. M'għandhomx bżonn lil min jipprova iwaslilhom in-negattività biss. Għaliex jekk tisma' in-naħa tal-Oppożizzjoni u jekk tisma' lir-rappreżentanti tal-Oppożizzjoni jippruvaw jużaw dan il-mument biex inislu id-dubju u biex idaħlu n-negattività. U l-biża. U l-biża wkoll. Jiġifieri Spikkat anke fil-kap tal-Oppożizzjoni kien hemm żewġ interventi li fil-fema tiegħu huma kundannabli għall-aħħar. Beda jgħid li l-gvern ħajpersegwita n-negozji żgħar. U kien hemm aspetti oħra li qal li l-gvern qed jinjora l-pariri tal-esperti fil-qasam tas-saħħa li fil-fema tiegħu huwa responsabbli għall-aħħar dikjarazzjoni. Ifhimni, aħna narfu li din hija sfida, jiġifieri maħniex brasna fir-ramel, narfu li din hija sfida, ma narfu wkoll li jekk verament inkunu maqudin u nindirizzaw l-affarijiet kif suppost, għaliex at the end of the day dan huwa pajjiż żgħir. L-ikbar riżorsa hija r-riżorsa umana, il-ħaddiema tagħna. Għalhekk aħna għandna fiduċja fil-ħaddiema Maltin u Awċin li jistgħu jerġgħu jgħinu lil dan il-pajjiż iqum fuq saqajh u l-ekonomija tkompli għaddejja kif inhi għaddejja bħalissa filwaqt li narfu li hemm sfidi li rridu jiġu indirizzati. Mela ħansegwu silta oħra mill-diskors tal-Prim Ministru l-ewwel silta mbagħad Daniel tikkummenta wkoll dwarha. L-ewwel budget tiegħi, anzi, ir-raba' budget f'9 xhur. Ebda gvern qabilna ma sab daqstant sfidi kontrih fi żmien daqstant qasir. Gburi b'dak li konna kapaċi nagħmlu f'daw l-aħħar 9 xhur. Din l-akbar kriżi ekonomika u soċjali li qatt laqtet id-dinja. Ħadd ieħor ħaseb li l-pandemija kienet se tkun in-knockout punch tagħna bħal ta' Rocky. Imma gburi li f'nofs din il-pandemija salvajna 100,000 impjieg. Gburi li f'nofs din il-pandemija sirna l-pajjiż fiż-żona euro bl-anqas rata ta' qatt. Gburi li tajna għajnuniet ta' 2,700 miljun euro, 2.7 billion euros. F'sitt xhur sur President,
F'medda ta' 6 xhur, l-akbar sosten finanzjarju li gvern tal-ċittadini u lin-negozji tiegħu. Budget mingħajr ebda taxxa ġdida. Budget li ta' ħafna u ma ħalura xejn. L-aqwa budget li qatt sar. Magħna ta' fejqiet. Daniel, hemmhekk il-Prim Ministru jitkellem ċertu sens ta' kburija, ma aktar l-ilm il-kwistjoni tal-kburija kienet isarħan il-moħħ in-nies dat-diskors iridu jisimgħu. Kemm il-gvern jetem għalihom f'mument ta' prova bħal dan. Ekku, il-Prim Ministru kien pożittiv għax seta' jkun pożittiv għaliex tajjeb nifhmu illi li kieku kellna gvern nazzjonalista, li kieku l-pandemija ġiet fl-2013, tajjeb nifhmu illi gvern nazzjonalista fl-2013 ħalla l-pajjiż fil-proċedura ta' deficit eċċessiv. Xi jfisser dan? Ifisser illi l-gvern il-pajjiż ma kellux il-kontroll tal-finanzi tiegħu f'idejh. Ma setax jiddeċiedi kif jixtiequ. Il-bieraħ Bernard Grech qed jitkellem ħafna fuq id-deficit u deficit tajt jiżdied, dawk kienu jistaqsuna fejn qed is-surplus. Issa jridu jitkellmu fuq id-deficit meta kieku imxejna fuq il-passi tagħhom konna qas nistgħu nikkontrollaw il-finanzi tagħna u għandu raġuni jkun gburi il-Prim Ministru, jkun gburi għaliex kif qalu dan kien budget li ta' ħafna u ma ħa xejn lura. Allura dak kien budget illi sostna iċ-child care b'xejn. Dak kien budget illi sostna l-in-work benefit. Dak kien budget illi sostna lin-negozji meta kompla iwessa pereżempju inti semmejt is-self-employed, kompla iwessa il-bracket tal-eżenzjoni fuq il-VAT. Dan kien budget illi wieżen lil ħaddiema, daqs kien wieżen lin negozji, daqs kien wieżen lil min ħaddem, dak kien budget illi kompla jgħin liż-żgħażagħ biex jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Wessa anzi l-iskema tal-first time buyers saħħaħ u estenda l-iskema tar-roħs fit-taxxa tal-bol. Kompla jgħin lil dawk li qed jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom li m'għandhomx l-10% biex joħorġu allura mill-kera. Dan kien budget bruħ soċjali qawwija, daqskemm kien budget illi jixpruna it-tkabbir ekonomiku. It-tkabbir ekonomiku illi minnu igawdi kulħadd. Għaliex għal xejn ta' toħloq it-tkabbir u mbagħad ma jkollokx prosperità illi tasal għand kulħadd prosperità illi tasal għand iż-żgħir u għalhekk ħajerġa' jagħti ċ-ċekkijiet bil-rifużjoni tal-income tax b'dak li l-inqas jirċievi l-aktar. Dan huwa xempju ta' xi tfisser li tkun gvern soċjalista, illi l-gvern qed iqassam il-ġid li qed joħloq għand kulħadd. U allura l-mistoqsija waħda, lil min tafdaw biex ikompli joħloq il-ġid? Lil min tafdaw biex dak il-ġid iqasmu għand kulħadd? Ħadd ieħor meta kien rinfaċċat bil-riċessjoni u għalilna kienet isa l-aħħar tad-dinja. Saħansitra l-bieraħ Bernard Grech għalilna li jiftakar l-assedju l-kbir u jiftakar it-tieni gwerra dinjija biex jipprova jnaqqas mill-portata ta' situazzjoni preżenti. Aħna mhux b'kombinazzjoni għandna gvern u kellna budget pożittiv daqskemm kellna l-bieraħ il-ġimgħa l-oħra, budget li iva kif qal il-Prim Ministru ta' ħafna u ma ħa xejn lura, imma qegħdin f'din is-sitwazzjoni għax dan huwa gvern b'saħħtu, dan huwa gvern illi affarijiet jieħu l-pajjiż, dan huwa gvern viżjoni ekonomika illi tissarraf ġid li jasal għand kulħadd. Ryan, Daniel semma il-punta kritika tal-oppożizzjoni fuq il-kwistjoni tad-deficit. U apparti il-kritika tagħhom fuq id-deficit, għajja mistoqsija kbira x'kienu jagħmlu huma kieku kienu huma fil-gvern f'dan moment partikolari ta' pajjiżna, fis-sens li jekk dawn għandhom dan id-dubju kollu fuq l-istrateġija finanzjarja ekonomika tal-gvern. Kien ifisser li dawn ma jieħdu l-ebda miżura minn dan it-tip u kienu jmorru għal xi strateġija ta' austerità. Alla il-liberana li kien ikun hemm huma. Għaliex meta inti tara dan il-budget fit-totalità tiegħu, dan il-budget iktar minn kollox li milli jispira l-fiduċja, li milli għad is-serħan tal-moħħ lin-nies, li mill-fatt li ma nesa assolutament lil ħadd, però juri ħaġa waħda wkoll. Kemm huwa għaqli gvern laburista, kemm ħadem baqalb tal-imod li dak il-ġid imbagħad jista' jqasmu. Jiġifieri meta inti tisma' lil Bernard Grech jitkellem bħalli kieku żmien amministrazzjoni nazzjonalista kien għaddej kollox ħarir,
Ma ninsewx kif semma Denni, li ġifieri daw tefawna ġo proċeduri, ġifieri li Alla ħares nerġgħu nispiċċaw fihom. Minkejja kollox, f'dan iż-żmien daqstant challenging, Gvern Laburista irnexxielu jkompli jagħti u jagħmel iktar miżuri lil familji, lin negozji kollha jkun qed jgħinhom. Jiġifieri naħseb l-aqwa ċertifikat ta' dan il-budget minkejja kemm kritikawhom għaliex fejn jaqbillhom huma jikkritikawhom u fejn jaqbillhom huma mbagħad jaraw kif jisiltu silta milli jkunu qalu u joħdu għal-lilin mill-kuntest li tkun inqalet fih. Naħseb l-aqwa ċertifikat li jista' jingħata Gvern Laburista u li jista' jingħata dan il-budget huwa wkoll ir-reazzjoni lil minn tal-poplu ta' ir-reazzjoni wkoll tal-korpi kostitwiti li l-koll kellhom kliem ta' tifħir bil-mod kif il-Gvern irnexxielu jsib bilanċ bejn l-interessi ta' kulħadd. Ġifieri ftit qabel smajna siltiet dwar il-ħaddiema, dwar il-prinċipali. Mhuwiex faċli li jirnexxielek toħloq dak il-bilanċ bejn il-ħaddiem u li tissalvagwardja l-impjieg tiegħu u li fl-istess waqt imma żżomm lill-employer f'sitwazzjoni li jista' jopera. Mhuwiex faċli li inti mingħajr ma żżid taxxi tkompli toffri benefiċċji bħal in-work benefit, bħal child care, bħal children's allowance, bħal mediċini illi GST ukoll il-formularju. Jiġifieri dan kollu juri l-għaqal li bih Gvern Laburista qiegħed miexi u dejjem mexa. U naħseb meta il-poplu ħajkun mistieden jagħmel id-deċiżjonijiet tiegħu, naħseb id-deċiżjoni tiegħu propju ħatkun imsejsa fuq dawn il-punti kollha. Jiġifieri min kien hemmhekk biex jagħtini s-serħan tal-moħħ ma mhux bil-kliem, għax bil-kliem faċli tintefa' fuq l-ambone u tagħti s-serħan tal-moħħ, però bil-fatti min verament offrilhom is-serħan tal-moħħ. U naħseb il-fatt li f'dan iż-żmien Gvern Laburista rnexxielu jagħti dan is-serħan tal-moħħ, jispira din il-fiduċja fin-negozji, fl-impjiegi, fl-ekonomija, naħseb dan huwa sinjal pożittiv ħafna dwar x'jista' joffri Partit Laburista jekk dejjem jibqa' jingħata l-fiduċja u l-mandat tal-poplu. Mela ħana round konklusiv biex anke naslu fit-tmiem il-programm. Daniel, nibda minnek u nispiċċa mbagħad bil-kumment konklusiv ta' Mirjam ukoll. Kif qal il-Prim Ministru ma dal-Gvern ta' fejn qiegħed fis-sens li issa l-preżentazzjoni tal-budget sensiela ta' miżuri inizjattivi, però l-poplu hemmhekk rasu mistrieħa li dawn l-inizjattivi se jitwettqu. U anke mal-Partit Nazzjonalista ta' fejn qiegħed. Mal-Oppożizzjoni Nazzjonalista taf illi għandek tmexxija, għandek partit, għandek eruq ta' nies illi jobodu l-Gvern Laburista, jobodu l-avversarju Laburista iktar milli jħobbu l-pajjiżhom. Qed nuża kliem qiebes u kliem saħħtu imma ekku fil-verità. U allura peress li iktar jinteressom biex iħarbtu lil dan il-Gvern, ma allura nagħmlu kollox biex inħarbtuh anke akkost illi nagħmlu isem ħażin għal pajjiżna. Għandhom l-ardir jitkellmu u jattakkaw lill-Prim Ministru fuq l-intħil pereżempju fil-qasam tas-saħħa. Bir-rispett kollu, nafu meta kien hemm l-intħil fil-qasam tas-saħħa, meta provaw jimminaw tobba li komplew jiservu lill-pazjenti u jaqdu lill-pazjenti u nafu l-kol ġara. Mill-banda l-oħra, illejla kellek Prim Ministru illi mhux f'kombinazzjoni kif qed qabel, imma b'konsistenza kif qal tajjeb anke Rajn. Prim Ministru sod, ottimist, pożittiv, illi jimlina b'kuraġġ. U kuraġġ mhux bi kliem fieraħ, imma b'miżuri b'deċiżjonijiet illi waħda tibni fuq l-oħra fil-budgets preċedenti pereżempju lin negozji u jżinhom bir-roħs fil-kontijiet ta' dawn l-huma raħħas il-kontijiet b'50%. Fl-istess waqt illi kompla jagħti l-wage supplement. Dan huwa gvern allura illi tassew għandu l-ġid nazzjonali l-interess tagħna il-koll għal-qalbu gvern illi iħobb lill-pajjiż għaliex kif qal Prim Ministru Robert Abela llum fl-ewwel 4 kelmiet tiegħu biex tmexxi lil dan il-pajjiż tkun tħobbu. Jien naf min iħobb lil dan il-pajjiż. Ryan, komment minn ħadd jekk konklusiv ukoll qabel nagħlqu l-programm. Jonathan, jiena minn naħa tiegħi illum kuntent illi il-poplu hemm barra ra verament xi tfisser tmexxija ta' pajjiż taħt il-Prim Ministru Robert Abela. Illum il-poplu jaf illi dak kollu illi kien jisma' mingħand il-Prim Ministru Robert Abela, il-klim kollu illi ngħat lilhom dak kollu trasformah f'deċiżjonijiet, f'miżuri għal benefiċċju tagħhom. Illum in-nies verament jafu fejn qegħdin. Jafu fejn qegħdin mal-Partit Nazzjonalista, jafu fejn qegħdin mal-Partit Laburista. Mal-Partit Nazzjonalista jafu fejn qegħdin u fejn ma jridux imorru. Mal-Partit Laburista jafu fejn qegħdin u jafu fejn iridu jmorru. U jafu li l-unika partit li huwa kapaċi imexxi dan il-pajjiż, l-unika partit li verament għandu l-interess tal-poplu, l-interess ta'
tagħna l-Maltin u l-Awċin għal-qalbi huwa il-Partit Laburista, il-Grupp Parlamentari Laburista, l-Kabinett Laburista u l-Prim Ministru Roberta Bela. Ħadd tajru mudenju li jmexxi dan il-pajjiż. Mirjam, fil-kumment li ta' il-Prim Ministru fil-bidu ta' dan il-programm fl-intervista li saritlu għal li b'koinċidenza mal-100 anniversarju tal-Partit Laburista, il-Partit Laburista mill-Gvern għandu din l-okkażjoni biex propju jeżerċita l-prinċipju soċjalista tiegħu. U naħseb li dan il-budget kienu ukoll budget soċjalista ħafna. Dan il-budget huwa budget b'saħħtu ħafna fejn jidħol il-qasam soċjali. Ħansemmi ftit affarijiet li forsi ma nsemmux daqshekk għaliex ma jolqtux il-maġġoranza tan-nies, però meta inti tara budget li jagħti l-għajnuna lil min jiffosterja tfal. Jiena li dak huwa budget li juri r-ruħ soċjali ta' dan il-gvern. Meta inti tara budget li qed jagħti għajnuna addizzjonali lil min jadotta it-tfal. Meta inti tara miżuri pereżempju għal ħaddiema fit-tard snari li kienu jaħdmu fl-asbestos. Meta inti tara bolol li nisa b'mod partikolari għax taffettwa l-iktar lilhom li kienu jħallsu sa 19 sena u li forsi sallu ma kienux jittieħdu into consideration ser jibdew jiġu maduda biex dawn il-persuni jkunu jistgħu jingħataw il-pensjoni. Hemmhekk qegħdin nirreferu għal dawk in-nisa li ma kellhomx il-bollol imħallsa u li jmorru lura l-1962. Imma ħansemmilek żewġ affarijiet żgħar u n-nies meta ħansemmi daw iż-żewġ eżempji ser jaraw id-differenza ta' gvern li qed imexxi lil pajjiżna fi żmien ta' sfida u minkejja dan ra li jagħti priorità assoluta lil familji u lil dawk li l-aktar għandhom bżonn. L-anzjani f'din is-sena grazzi wkoll għall miżuri li ttieħdu imma wkoll għal dan il-budget ser ikunu qegħdin jingħataw għajnuna addizzjonali ta' €770. Familja ta' żewġ titfal, grazzi għall għajnuna li ngħatat u anke dan il-budget, ser tkun qed tingħata għajnuna aktar ta' bejn 800 u €900. U hemmhekk meta jiena nara d-differenza għaliex meta gvern nazzjonalista kellu żmien ta' sfida li lanqas kien fuq l-iskala internazzjonali kif qegħdin naraw illum mar għal miżuri ta' austerità, jiġifieri s-sikka ċentorin u talab aktar taxxi u dħul minn fuq il-poplu. Gvern Laburista b'differenza ma jemminx f'dik it-tip ta' ekonomija, jemmen f'ekonomija totalment differenti, f'politika ekonomika differenti, dik li inti twieżen aktar u tagħti aktar flus f'idejn il-familji. U naħseb illum il-ġurnata wara dan il-budget u dwar dawn il-miżuri matul din is-sena, il-familji jafu xi fisser gvern Laburista f'dan iż-żmien daqshekk ta' sfida aħseb wara għada pitada meta nkunu wkoll indirizzajna din l-isfida u nkunu qegħdin bil-mod hopefully niġu lura n-normal. Certament dan il-messaġġ ukoll li għalaq bih inti ottimizmu jinħassu wkoll mhux biss mill-atteġġament u mill-miżuri u l-politika tal-gvern imma naħseb li nies hemm barra qegħdin japprezzawh ukoll. Wasalna fit-tmiem ta' dan il-programm speċjali b'rabta mal-baġit tas-sena 2021 kien nistgħu ngħidu hekk il-raba' programm speċjali li għalaqna hawnhekk minn dan il-sit mill-isbaħ Manuel Island fl-isfond ta' dan ix-xenarju mill-isbaħ tal-belt kapitali tagħna. Nirringrazzja dawk kollha li kienu involuti f'dan il-programm bil-kru tekniku kif ukoll dawk kollha li kienu involuti u b'impenn assiguraw li dan il-programm ikun seta' jittella propju minn dan il-post. Grazzi lilkom li segwejtuna, nawguralkom il-kumplament tal-lejl tajjeb.